Nil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merba, Eltin Grek, dejna tablu. Mela, il-bira ħamilna suppost dak il-sija ta' preparament li spiċċat kienet 3:30 madwar. 3 fuqhom, inkluż nafżaw id-dar li ma fadlinniex biex immorru lura u mbagħad nagħmlu nofsi oħra. Eżatt. Grazzi tal-ispjega li għadek kif tajt il-mara tiegħi, napprezza tal-li korroborajt. L-ipotesi tiegħi, mela, ħadem ħebdu ma l-ewwel minn mispiex tema li nħossija ċentrali għal-ħsib tiegħek fil-fatt kienet it-teżi tiegħek, jew kienet it-tema tat-teżi tiegħek. Il-kontemplazzjoni tal-mewt bħala l-oġġett li jagħti il-valur lill-ħajja. L-ewwel it-teżi tajt li huwa l-mewt esklusivament? Le, iktar il-mortalità, il-fatt li aħna mmutu. Sawa il-mewt hija realtà u nafu dwarha. Jien provajt nixħed dawl jekk trid tajtek fuq il-fatt li aħna maħniex konxi li kull ma nagħmlu ġej mill-fatt li aħna mortali. Anka l-iktar ħaġa banali u l-iktar ħaġa li m'għandix taqsam mal-mewt, frivola, mundana, jenna fil tajtu di xanda. Ijwa b'xi mod hija relatata mal-fatt li aħna mortali. Jista' jkun mhux direct link, dik right, mhux il-fatt. Isma', aħna mmutu ma nilagħbu logħba futbol biex naljenaw, mhux il-punt. Imma jekk titlaq mill-fatt li aħna għandna l-kundizzjoni tagħna li aħna mortali u mmutu u tibda ħaġa twassal għall-oħra, inkunu nistgħu nifhmu għalfejn illum qegħdin fejn qegħdin biex niftehmu. U fej għedin ġiviri? Le, mitlu fin, no. Mitlu fin totalment, it's okay, għax ma għafx ħanaqbżu mal-ewel għal-ġofi, għax jenek naqbat najtu, mbat nibqa sejja. Le, xoli kem naqbat irridni għek, isek zimel ta' trottu, spiex ta' nċal. Skont il-korsa. Mistoqsija li jmissu, tajt li isma bil-ħak. Arrajt, li, ara. Li meta tajt mitlufin, mela appart n-nek. Meta tajt mitlufin, speċa tħoss li f'dal moment fl-istoria aħna iktar mitlufin mill-qatt konna. Le, dejjem konna, mhuwiex xi calling tagħna jew xi goal li aħna nkunu nafu kif huma l-affarijiet, jew li l-universi jagħmel sens għalina, jew li aħna nagħmlu sens mill-affarijiet. Dik ma nafx minn fejn ġibniha f'xi punt nimmaġina biżna fuq għal ħaġa. U ħassejna li aħna tajbin bina nfusna, fimt li kapaċi nifmu l-affarijiet, ma kapaċi nifmu kif inhuma l-affarijiet. U ovvjament dik li nattina ċertu serħan of being right. Sewa. U bdejna ħirġin b'dan narrattivi u bdaw l-istejjer matul iż-żmien, imma kull epoka jew kull era kien hemm in-nies li jaħsbu li they're right. Bħalma aħna llum naħsbu li we're right about some things, sewa u mhux oħrajn. Imma imbagħad jgħaddi żmien u nerġaw nimbidlu, u nerġaw nimxu għall-limis. Mhuwiex l-iskop li namlu sens u l-iskop li jkun minn għalina li qed namlu sens, dak ġab iżejjed, bħal meta mhux l-iskop li nsibu l-verità, l-iskopu li għall-inqas inkunu minn għalina li sibna l-verità u dik isserraħna u aħna ngħixu mhux skonċin il-verità, imma skonċ naħsbu li l-verità. U għalfejn isserraħna fis-sens x'inhi l-ansjetà minn fejn ġejja l-ansjetà? L-ansjetà ġejja mill-mortalità tagħna biex din hija l-kirba li aħna nifmu kemm jista' jkun mill-eżistenza biex b'xi mod ittaffi il-biża' tal-finitudni tal-eżistenza tagħna. Ija, bażikament aħna. Imma ġifieri għalhekk ukoll anke nwiġbu pereżempju li l-qreb stilla qiegħda 70 light year il-bot. For proportionality forsi biex nindunaw kemm aħna inutli ma nafx. Insinifikanti mhux inutli, sorry. Il-fatt li aħna daqshekk spex ta' inkwizittivi. Sewwa. Dak żball. Dak huwa żball li aħna daqshekk għalfejn huwa żball, mhuwiex taħseb hemm funzjoni tajba ħafna sopravivenza li inti tkun daqshekk inkwizittiv. Mela ħajkolli nibbacktrack ja naqra lura xi snijiet nipprova noħroġ b'affarijiet, imma f'moħħi qed ngħid deħabba dik. U jekk ma nagħtix naqra background mhux ħanislu. Il-part tiegħek. Klara ġej. Aħna bejjem sew annimali.
U għad-differenza ta' l-annimali li naraw, jider li aħna kapaċi iktar razzjonalment. Issa, għal-bidu biex ngħidu hekk, ir-razzjonalità tista' titqies bħala għodda tajba. Ittina edge fuq l-annimali l-oħrajn, ma noqogħdux biss fuq l-istint, kapaċi nikkontemplaw, kapaċi narfu naqra x'qed jiġri u ma naqbdux u naġixxu b'mod impulsiv, imma minflok nirraġunaw. Sewwa. Issa, dil-għodda li hija tajba mmensu probabbli hija raġuni għalfej ħaġa ġib l-oħra sewwa bdejna b'naqra vantaġġ fuq l-annimali, mbagħad bis-saħħa tar-raġuni dal-vantaġġ dejjem jiżdied, tant żdied li llum hawn min għandu l-idea li aħna maħluqin sewwa u kollox għalina, inkluż l-annimali dawk jiġu taħtna, dawk maħluqin biss biex jiġu konsmati minna. Sewwa having said that jien mhux vegan ta' qed tgħidlek fuq f'kuntest ta' reliġjoni ġifieri li aħna minn għalina, li aħna biex ta' sidien tal-ħolqien. Ekku imma l-antropoċentriżmu mhuwiex biss. Marbux mar-reliġjon, fehmt il-bniedem anke jekk ma jkunx jaf b'reliġjoni ħossu li speċjali, sewa anke jekk fl-aħħar mill-aħħar aħna ħniex. Sewa bħal kumplament tal-ħolqien. ċapeb tal-laħam, materjal organiku, imma minħabba li għandna razzjonalità, konna kapaċi ninnavigaw id-dinja, ninnavigaw ir-realtà tagħna b'ċertu mod, b'mod biktar ħsieb. Issa, there's a downside to it, għax dil-istess għodda li lilna taqdina u tejna biex nejxu ħajja iktar effiċjenti ħajja ngħidu hekk. Magħha ġiet self-awareness, self-consciousness, bdejna niġu konxi minna nfusna bħala esseri, bħala xaħat, sewa mill-li nistgħu nifmu l-annimali m'għandhomx dil ħaġa. L-annimal ma jaqafxu jgħid jien u l-jien huwa lilin minnu, sewa il-jien huwa oġġett li tista' tikkontemplaħ, l-annimal kostantement jgħid fil-preżent x'qed iħoss li għandu jagħmel jew ma jagħmilx, kif qed jaqra s-sitwazzjoni, imma diki aħna noħolqu symbolic identity. Aħna noħolqu l-idea ta' min jien, xirrid inkun fajnejn in-nies, jew nkella nippruvaw nikkontrollawha dik, imma anke jekk waħdi di l-identità simbolika li jien raġel ta' ċertu età għandi accomplishments, għandi failures, isni nimmaġina li hemm xi biografer fimt li qed jaqqad daw l-affarijiet. U dik minn hemm jien insawwar l-identità tiegħi. Imma waqt li qed nikkontempla il-jien, naraf ukoll li l-jien ħajmut. Sawa mortali, ma fadallux wisq in the grand scheme of things, sawa qas jekk ngħixu eluf ta' snin xorta jgħaddu f'ħakkatajn, anka għal-fatt li aħna ma jimportax kemm tkun għaddejt, inti tgħix dejjem suppost fil-preżent, allura jien naf ma nafx jekk ikolli l-omru ta' anzjan nasal għal-mewt, ma ħsibx ta' ngħid ejwa ta' kelli biżejjed, jien mhux issa femt issa illa waslet daqshekk spiċċa kollox. Sewwa, issa di hija naqra too much sewwa biex toqgħod taħseb fiha il-ħin kollu. U it's crippling, very crippling, ma tħallik tagħmel xejn, basically tibda tajt isma' mhux erba' tiem ħajja kull manna għalfej femt l-iskariċċju, għalfej l-effort, għalfej is-sagrifiċċju li fl-aħħar mill-aħħar da kollox ġej sejjer ġo biss ta' vojt. Sewwa. U allura hemm psychological mechanisms li ovvjament that anxiety nippruvaw niplakaw, nippruvaw nikkalmaw naqra. Ovvjament hemm dal-mekkaniżmu f'moħħok li speċa jtik skop f'affarijiet oħra li mhumiex speċ ta' il-kontemplazzjoni tal-eżistenza u speċ ta' jkun hemm overwriting ta' dak is-sens ta' impending doom. Ekku, issa aħna nagħmlu hekk bdew jinħolqu l-istejjer. Issa x'istejjer huma dwarna u x'istejjer huma dwar id-dinja temm barra. Sewwa, kif nifmu l-affarijiet aħna dejjem nistriħu fuq ix-xjenza, nistriħu fuq il-filosofija, nistriħu fuq in-nies li skoprew xi ħaġa. Li forsi ma nagħtux daqshekk każ hija li meta bniedem jiskopri xi ħaġa mhux qed jiddiskrivi l-oġġett kif inhu, qed jiddiskrivi l-oġġett kif jifhmu. Ġifieri jekk tares lejn l-istudju ta' xjenza hija interessanti ħafna. Għax tara wkoll kif il-bniedem jifhem l-affarijiet, mhux biss xi skoprejna jew x'sibna. Sewwa, ġina l-argument jekk ngħid dinja ħadra.
mhux qed ngħid li dik hija ħadret, ngħid li skont il-being tiegħi, skont il-mekkaniżmu organiku tiegħi, sewwa di tidher b'mod li ngħidula aħdar. U jekk inti taqbel miegħi nkunu minn għalina li ftehemna, u fil-fatt m'aħniex qed niftehmu qed naqblu. Naqra pitmu fuq fejn jidħol il-lingwa, għax naf li l-lingwa ħadd istruttura kollox. Allura Ġifieri għalik ġifieri hawnhekk isna qed ngħidu kull sqarrija għandha bżonn kwalifika fis-sens li hawnhekk by consensus dan aħdar għal kull min qiegħed hawnhekk dan huwa aħdar. Allura forsi biex nikkwalifikaw aħjar dak l-statement jingħad fajnejn il-maġġoranza tal-umanità dan huwa aħdar. Naqblu u impliċitu fek huwa li jisma' jekk jiena brimba da musanna aħdar imma probabbli ħana raħ viola blu u kolor awsalla. Mela, allura, għandi għatta mistoqsijiet l waħda. Il-fat li l-kuxjenza nibtet minn l-intelligenza li għenitna nimponu d-dominju tagħna fuq il-bqija tal-ħolqien. Taħseb li huwa żball tan-natura jew jista' jkun hemm xi utilità fiha wkoll? Jaf ikun hemm xi utilità fiha, imma meta tikkontempla inti, jien mhux meta nikkontempla jien u meta ġieli jien naf kont qed infittex naqra ovvjament ħanfittex kodba u nfittex affarijiet li jmorru naqra along these lines. Sawa ġifieri qed insib min jaqbel miegħi biex ngħidu hekk. Ma tfittix min ma jaqbilx miegħek? Ġejt minna diġà. Ġi meta tistudja l-filosofija u tradizzjoni platonika u il-ħsieb tal-West tkun qed tagħmel da. Allura rrid tinfittex l-opposti insewwa. U ejwa, ħafna nislu bħal John Gray, anka Sam Harris kultant imurem, li ejwa, consciousness might have been a mistake fl-evolutionary step, sawa li it's too good, it's too good and too sharp a tool li fl-aħħar mill-aħħar tispiċċa tfottina mhux tgħinha meta tqis. Alright, ittik il-benefits li għadna fil-bidu li aħna we can reason shit out u x'naf jien. Imma meta tqis il-prezz li qed inħallsu għalih l-ansjetà li taqbadna meta insiru nafu l-finitudni tagħna, anke meta tħares lejn il-ħajja inti tiġi konxju li kull ma ħatamlu darba biss, inti responsabbli għal ħajtek, sewa l-għażla titqal ħafna iktar milli inti kieku għaddej mindlessly. Sewa. U l-idea tal-kuxjenza fit-teżi tiegħek kif tidħol? Le, ma tħallx wisq daqshekk fejn jidħol kuxjenza fil-verità. Ħlief li hija dejjem biased. Sewa hija dejjem preġudikata. Aħna ma nistgħux inkunu veritieri ma nistgħux insiru nafu l-verità. Sewa minn għalina li nkunu sirna nafu il-verità. Imma meta tqis. Ebda verità, verità teknika bioloġika xjentifika. Le, alright, mela verità teknika fuq biology, physics, chemistry, fuq kif jaħdem l-affarijiet tangibbli u materjali. Dak huwa għax għandek empirical evidence tista' tgħid ħanarek nagħmel hekk u hekk ħajġri hekk. Dak li ma jiġrix u tajt, le, kont ħażin tagħmel mod ieħor u tajt, melek taħdem mhux. Imma meta tiġi biex tiddiskuti l-ħajja, tipprova tifhem jekk hemmx skop, jekk hemmx ħajja wara l-mewt, għalfejn jedinaw. Sewa għalfejn jedinaw eżin mhux biss physically, sewa jew xi skop li huwa meaningful, imma l-fatt li jisma' there's consciousness, there's sentience, jien qed nesperjenza bħalissa u jien qed nesperjenza mill-punto di vista tiegħi waqt li inti jint dawk sewa kif minn fejn ġiddi għalfejn jiena jien u mhux xi ħadd ieħor eżempju. Dija xi ħaġa li nikkontemplaw mill-bidu ta' żmien u ma naħsibx li minn żmien l-erinlaw għamilna daqshekk progress sewa għax ma tistax ma tispekulax, ma tistax ma tispekulax, ma tistax timxi lilin minn spekulazzjoni. Però ġisaqbat spiex ta' ħafna truf. Waħda minnhom speċa huwa l-kunċett tal-iskop fih innifsu li diġà huwa astrattu u kompless ħafna u forsi nisnaqblu lilu għax imbagħad ukoll il-kunċett ta' l-assurdità tal-eżistenza, speċa jien kif feġġejt hawnhekk mix-xejn issa jiena u mbagħad minix.
mbagħad xiex. Biex ta' l-ansjetajiet u n-narrativi kollha li ħarġu minn hemmhekk għax biex ta' ħafna mir-reliġjon naħseb hija fil-fatt imsejsa fuq dik l-ansjetà. Naqblu fuq il-kunċett tal-iskop. Sewa, speċa l-iskop għalik innifsek, kif tartikolaħ? Biex għandek bżonn skop biex tibqa' tgħix? Mela, għandek skop biex tibqa' tgħix, nimmaġina. Għandek Pass, għax naħseb it-tnejn naħseb ir-rebja. Jien naħseb biżna fid-deep end tal-pool mal-ewwel, ma nafx hekk fadal xi ħadd magħna. Qed issegwu jew ma. F'inqas nerġgħu nibdew. Jew le. Mela, artikolana li l-kunċett tal-iskop kif taraħ int, eżin meaning kif jitħattu dwaru l-filosofi, l-eżistenzjalisti, eccetera. Ma naħsibx li hemm skop fih innifsu jew skop objettiv, sewa. Imma l-iskopijiet jinħolqu l-ħin kollu b'mod suġġettiv. Ġifieri kull bniedem joħloq l-iskop tiegħu bħalma nagħmel jien u naf li l-iskop huwa bżonjuż għax inkella ma jkollokx anything to drive you forward biex sewa. U importanti wkoll li l-iskop itik naqra rezistenza, itik naqra challenge, sewa għax inti u li tingħaqad mal-psikoloġija ma mal-bioloġija fl-aħħar mill-aħħar when you overcome resistance inti tħossok aħjar, inti tħossok qawwi, sewa u tħossok li qed tasal x'imkien. Riżultat hekk jinżlu l-chemicals li għandhom jinżlu l-hormones u inti tħossok on the right path. Imma fil-verità dak l-iskop seta' kien anything. Sewa. Imma ovvjament jekk inti qed taħseb li l-iskop seta' kien anything, allura jekk kollox jista' jkun mela xejn ukoll fl-istess ħin aqqas ħaq. Sewa. U dik ma jitbija bid-depressing. Fil-fatt fejn jidħol l-eżistenzjaliżmu jinqasam fit-tnejn. Jekk inti tgħid xejn ma jimporta, tista' jew allura taqta' qalbek minn kollox għax aqqas ħaq hawnhekk qed naħlu l-ħin, aqqas ħaq l-armar u s-sagrifiċċju u x'naf jien, imma jekk xejn ma jimporta u inti tkun fi stat tajjeb, eżempju, sewa, nitfona għafu għadi fil-każ il-qudiem. Basically anka fil-istat, is-sitwazzjoni soċjali tiegħek sewa, jekk xejn ma jimporta u inti għad fil-ħara, sewa, mhux ħatkun ħatajt, għandi l-libertà nista' nagħmel li rrid, għax ma tista' tagħmel xejn fil-verità, sewa, u laħa tibda tgħid illa. Jien għal xiex dal-iskariċu da sagrifiċċju kollu jekk għal xejn. Imma ovvjament jekk qiegħed f'kundizzjoni naqra ħjar f'ħajtek u tiskopri li xejn mhu suppost jew m'hemmx skop, allura inti tgħid ismejn għandi l-libertà li nista' noħloq and I reinvent myself, sewa nkun kreattiv u nagħmel xi ħaġa out of my life. Iżon żewġ binarji kif qed tiddiskrivihom jekk qed nifhem sew għandek l-edonizmu fuq naħa waħda li spiex tagħla ma jimporta xejn, spiex ta' għalfejn kun morali nista' spiex dejjem niġri wara l-pjaċir. Ma mhux bil-forsi. Dak naħa tal-ispettru li għatajt, bat li jħor huwa speċa depressjoni li jafu wasal anka biex it-tem ħajtek. Id-depressjoni jiġi minn nihilizmu. Sawa, nihilizmu l-idea li. Nihilizmu, nasab bil-Malti, nikilizmu. Nikilizmu. Insomma, m'għandux jasam xej. Il-nikilizmu jista' jkun source ta' kontent itsamma. Tista' tħoss li ma importa xej, imma jena kontent f'din il-ħajja minnaj. Imma tkun mort hedonizmu. Fil-branċ l-oħra, li biex nkunu naqa preċiżi, assurdizmu, absurdizm. Xej ma jimporta u ma jimportax. Ma jimportax li ma jimportax. Amma okej. Imma ovvjament, kif qed ngħidu bniedem li biex ikun jista' jgħidlek, irid ikun fistat. Fej, tista' tieħu gost bl-affarijiet sempliċi u inti you're just enjoying the ride simply by being here. Fem daħħajn, qed ngħix għandi kwistjoni ta' żmien, nagħmel xi affarijiet f'da żmien, m'hemmx x'suppost nagħmel, allura niskopri anke jien x'inhuma t-tendenzi tiegħi, x'joġobni x'ma joġobnix, fehmtu, trial and error. U ħajtek huwa tentattiv biex inti tgħaddi minn esperjenzi differenti. Ejju. Fil-fatt, l-annimali
Eastern philosophy, ma mhux Western philosophy, u ma kwotati ħafna femt li għandhom il-paċi mingħajr m'għandhom bżonn joħolqu l-istejjer mingħajr m'għandhom bżonn jimmeditaw il-ħin kollu daw being present. Però bħal Camus li kien milli nifhem mid-definizzjoni tiegħek huwa assurdist. Biex taw kellu xorta baż kbira l-ħajja li tmur lil hinn mill-meditazzjoni u dak li speċi li promovu l-Buddisti, speċa kienu ħobb imur il-coffee shops, kellu ma nafx kif xi 20 girlfriend famużament. Kienu ħobb jilbes sabiħ, per eżempju, ġiri l-iskop xorta ħadu l-aeroplani. Mbagħad fil-fatt miet f'accident bil-karozza waqt li l-familja tiegħu kienet tivvjaġġa b'ajruplan. L-ironija. L-assurdità. L-assurdità. Ejlu. Cool. Ġviri, jista' jkollok, speċa, inti tista' imma f'dak il-każ minkejja li hu kien assurdist, xorta bena l-istruttura ta' skopijiet, meaningful structure tiegħu mhux sempliċement arrenda għal fatt li ħajkollu ħajja mingħajr ankraċ. Ekku, u kittib, u jmur il-book launches, u jennaf, u xnaf, jen ġviri, il-loba laba biex niftimu. Li għaw toħodna naqra forsi la deħlim fil-eżistenzjalisti franċiżi, li għalaqt lek bi għal-bira, għat li tlaqna lem, Sartre, il-good fate u bad fate. Basically, inti tista' tagħmel li trid, basta taf li għaxet tażel int, u mhux għax għandek tagħmlu. Sewa, ġviri inti jekk trid jennaf mistiden għal-tiċ, taf xin il-konvenzjoni, taf kif jilbsu n-nis, I'm gonna play along, ħan il-bes, ek. Ejwa, ħadmu sidek. Imma bl-istess mod, int konxju li jekk ma trix tmur li besek u tmur li bes mod ieħor, anka jekk taf li ħat offendi u xnafien, dik tista' tagħmilha wkoll. Sewa, iġviri mhux għax hemm xi verità objettiva li trid tkun libes b'ċertu mod jew trid iġib ruħek b'ċertu mod. Dak kollu jiġi minn għażla. Issa, Sartu eżempju tal-waiter, bitxof. L-waiter daġa bizzejt irrid imur ix-xogħol u x'naf jien sewa, u jaqbdulu fuq iċ-ċof jew anything. Jgħid daħan qod nħaqqaq fuqha, sewa le hu mhix worth it fil-ħajja, allura jaċċetta u jmur, femtu jilbes uniformi. Dak orrajt qed jagħmel good fate. Imma jekk għall-argument sewa dan ma setax jibża l-uniformi jew xi ħaġa u telef iċ-ċof jew anything u jibda jippanikjax waiter suppost ikun b'dak il-mod. Sewa, mhux jippanikjax jaf li l-muallem jemmenek u allura ħajwaħħelu ħabba fek. Imma xu ġenwinament jaħseb li le jekk qed nagħmel hekk, suppost nagħmel hekk. Le hemmhekk hija problema hija x'hekk tieħu pass lura minn kollox inti tinduna li m'hemm l-ebda sugu qabel l-eżistenza. Sewa, dak hu id-diktum ta' l-eżistenzjalisti li aħna l-ewwel kien hemm il-ħolqina u l-eżistenza, l-ewwel bdejna neżistu. Mbagħad bdiet ħirġa l-essenza, mbagħad bdiet ħirġa x'suppost u xiex. Imma ovvjament ħafna filosofiji u l-imbagħad saru reliġjonijiet, mind you, reliġjonijiet ma kinux riġidi u hekk daqskemm nafuhom illum. Ta' llum reliġjon huma iktar politics milli filosofi. Sewa, speċjalment out there fil-komunità. Għax anka jekk tieħu naqra bej xiemnu n-nies u il-ritwal u l-prattika u x'nafjen. U tikkumparaħ ma' teoloġija jew m'għandux jaqsam sewa ġifieri għax xejn. Emmejwa, ir-reliġjonijiet, il-filosofiji li issa issolidifikaw sewa, fil-bidu daw kollha bdew jippruvaw joffru xi tip ta' guidelines ta' x'jista' jaħdem. Sewa ta' x'jista' jaħdem. Li ovvjament kienet importanti li l-nies jgħidulhom li għax hekk suppost għax inkella daħħa jqogħdu jitilqulek in-nies. Qabel ma mmorru l-hemmhekk nixtieq insaqsi naqgħa mistoqsijiet fuq di l-idea ta' Sartre u li inti spiex ta' tażel in good faith or in bad faith spiex ta' jekk hix through a personal coercion like imposed by a false belief system li speċjalment timponi fuq innifsek jew jekk hijiex biex għażla li qed tagħmel inti konxament minkejja li taf li hemm element li huwa pjuttost banali speċna. U l-mistoqsija hija għalfejn nażlu li nagħmlu l-għażla banali
biex nkunu konformi. Speċta, jiena nsib utilità, jiena dejjem meta nibdew nitħattu fuq daw l-affarijiet, l-ankraċ tiegħi dejjem mur lura fil-bioloġija, fil-bniedem li huwa annimal u fil-bżonn li l-bniedem jinteraġixxi ma' bnedmin oħrajn li joħloq xbiki ta' soċjetà ta' interazzjoni u allura speċa ċertu konformità, speċa ċertu kapaċità biex jikkonforma l-bniedem għandu bżonna xie kollha nkunu individwali ma nistgħux nibnu daw is-soċjetajiet li għandna. U speċa kultant immorru overboard, naħseb dak li jiġri meta l-waiter iddaħħal f'moħħu li l-identità tiegħu tanti marbuta mal-fatt li huwa waiter u l-waiter il-kostum tiegħu biex ikun komplet u jkun dik l-identità kompluta għandu bżonn iċ-ċof jew għandu bżonn il-fardal, eċetera, eċetera. Li speċta qisu dejjem dan il-spillover side effects ta' xi ħaġa li hija utli li mbagħad meta speċa tawmenta meta s-saħħana wisq taħraqa. Ekku, imma qed inħossna ħażin għax ovvjament ma nistax inti kanser għax ma nafx. Imma għax naħseb ukoll. Mhux iż-żob ġej tagħmel tista' tgħid. Dik hekk qed naħseb jien ukoll ġifieri x'qed nagħmelhaw. Imma u dik hija l-mistoqsija perenjali tal-bniedem. Wasalna x'imkien. Taw biex immut. Imma dik kieku naqgħada mal-fatt li ma nemminx li nistgħu insiru nafu ċertu affarijiet, xi ħaġa li għandi u ħawieġbek taf xi mod reġideħel għaliha mhux ħankun politikant. Imma ħanider li isni mort il-bot mbagħad nispera li nerġa' niġi lejla. Għandi fiduċja kbira fik. Isma' tazzi tal-whisky fejn qegħdin. Issa ħa nagħmlu sens mela. Tazzi tal-whisky fejn qegħdin. Mela. Ma ara. Biex insiru nafu xi ħaġa dejjem irridu għalaqas inkunu aware li il-kawzalità mhix linjar. Sawa ġvera għatmi A ikkawżat B. Imma dejjem għandek biljun ħaġa li qed waslu għal biljun ħaġa oħra, imma aħna meta nippruvaw nifhmu l-affarijiet, we try to single things out biex narfuhom b'ċertu mod. Sewa għax hekk kapaċi jaħdem moħħna, għax hekk jorganizza l-affarijiet moħħna. Għalhekk dal-aħħar ukoll anke fil-filosofija dejjem iktar jiżdied l-istudju tal-fenomenology li hu l-istudju tal-esperjenza umana x'aħna qed nindunaw li meta ngħidu xi ħaġa dwar oġġett mhux qed niddiskrivu l-oġġett imma qed niddiskrivu kif nesperjenzaw jew kif nifhmuh. Mela fil-verità ma nafux hemm hemm barra, ma nafux id-dinja kif inhi. Nafu biss kif nifhmuha jew kif narawha. Ma kif nifhmuha bħala umanità, bħala umanità. Mhux bħala individwu, ma bħala individwu fil-kuntest tal-bqija tal-bnedmin biex għaddej ħafna drabi jintlaħaq konsensus. Bħala magna. Ġifieri kieku l-annimali setgħu jitkellmu. Sewa u konna nagħmlu filosofija magħhom. Min jaf kif kienu jaraw id-dinja sewa, mhux qed ngħid jaraw biss viżwalment, imma dik taffetwa. Il-qis tiegħek jaffettwa kemm minn b'saħħtek jew debbolej minn fil-kuntesta l-universu kollox ta' ġifieri. Daw kollha ħajaffettwaw il-perspettiva tiegħek, l-idea tiegħek, ovvjament. U kif tinterpreta sewa dak li inti qed tesperjenza. Anka bnedmin bejnietna jiena u int ngħaddu mill-istess ħaġa u nesperjenzawha u ninterpretawha b'mod differenti. Sewa tiġrilna l-istess ħaġa, jien naf il-fatt li llum xi ta' eżempju, inti taqbad tifraħ biha u jien nkun tipo le mendi kastik illum eżempju ħasret lil pjanijiet kollha. U so and so. Issa, int fi minnhom saqsejtawni jerġajna ġejn inferraw qabel jew. Fidejk. Ma I cannot multitask ta' ġifieri jew ferra jew Ferra. Sono prioritajiet. Ħanhom dak kollu. Naħseb fejn nistgħu mmorru. Ejja, u l-ġita u min joffrinna l-ħelu min joffrinna l-iski. Ngħidlek hawnhekk. Isma' da ma nafx kemm laqqas għax is-soltu jien nagħmel bil-meġer jekk sewwa. Santiot. Ma nafx ħafna jew wisq. Su 10 minuti oħra nkunu nafu. Minn nkunu nafu. All right. Ma ċinċin? Mela ħija. All right. Ma allura, inti għat li jekk niftakar il-mistoqsija sew li kien la ma niftakarx il-mistoqsija għaxi. Mela, jiena naħseb li f'dawn il-momenti l-aħjar li nagħmlu jiena u inti li nagħmlu naqra sommarju ta' xenat sissa. Sommarju summary ġifieri. Nista' ngħidlek x'naħseb li jagħtlu.
Li għetlu jien? Tal-waiter, eżin, għalfej jaħseb li l-waiter jaħseb all right, li ġibni dak. fija. Okay. Le, li jisu hemm ħafna evidenza li biologikament spiex ta' evolvejna b'mod li l-intelligenza tagħna vera hija suprema, hija kapaċi toħloq dawn narrativi utli ħafna għas-sopravivenza tagħna, utli ħafna biex nikkollaboraw wieħed mal ieħor biex waħda għandna bandiera innu tagħna u aħna lura kollha Ġermaniżi, u ġejna lina l-Ingliżi, mela tlaqna notlhom kollox aħna kollha Ġermaniżi, daw kollha Ingliżi, u spiex dik hija utli ħafna għas-sopravivenza. Però impliċitu fil-fat li aħna kapaċi noħolqu dawk il-narrativi huwa wkoll il-kompetenza tagħna li nemnu l-assurditajiet. Sewa, għax jiena f'da waħda nista' nemmen li jiena li jiena Ġermaniż, allura għandi noqtol l-Ingliżi li hija fucking assurda. Sewa, però hemm utilità u hemm assurdità fiha wkoll. Hija assurda wkoll li inti taf li anke kien actually Ġermaniż u tħossok trid toqtol l-Ingliż dik hija assurda wkoll fiha nnifisha. Għax m'hemmx skop għal xiex, imbagħad tista' tgħid li fil-kuntest jista' jinħoloq l-iskop u tgħid isma' noqtolhom għax ħajoqtluna eżempju, hawnhekk qed jinħoloq xi ħaġa. Imma fil-verità allura gwerra m'għandix għal xiex tibda jekk kulħadd jieħu da l-istans preventiv. Imma mhux il-punt tagħna. Imma pereżempju niftakar anke wara l-gwerra, biex ta' jien niftakar pereżempju in-nanna tiegħi kienet iżomm mal-Ingliżi u n-nannu tiegħi peress li kien fl-armi u kienu jibgħatuhom dak iż-żmien jagħmlu stħarriġ il-Ġermanja, kienu iżomm mal-Ġermaniżi. Il-ġlied li kien jinqala għax spiex ta' bħala residwu ta' t-tini gwerra dinija fil-kerreja ta' St. Vincent Buġeja Street il-Ħamrun, tipo xizzoppandu xandon xasmu. Imma, iġifiri, jitajlu naġġistu, jgħidil imperialista. Kellhom raġun, probabli. Ma hija assurda u spiex ta' fl-istessin. Ekku, għax l-eżistenza fi għannifisi hija assurda. L-eżistenza li manda lebda meaning, manda lebda skop, ħlif it is. It simply is. U aħna tfajna daw il-layers kollha ta' stejjer u ta' meaning fuq xulxin li mhux kollha ġew ġasta x'immaġinajnihom ta' uħud ġew minn tendenzi fiżiċi, uħud ġew minn kif irreaġixxejna għal dak li għaddejna minnu, eżempju, għalhekk inti għad li isma' minn fejn ġiet di tal-waiter, eżempju, jekk b'xi mod qed jibda diħed jaħdem il-whisky diġà baqgħol maħad. Sewa. Imma minn fejn ġiet ma naħsibx li ġiet minn ħaġa waħda preċiża u għalhekk u daqshekk diffiċli li aħna nifhmu lil nfusna bħala bnedmin għalfej għax użajna il-metodu xjentifiku li użajna li nużaw għal affarijiet tangibbli li nistgħu nittestjawhom empirikament. Imma sociology, psychology, anthropology, ma tistax tittestjaħ b'dak il-mod, mhux ħajtik a foolproof answer, ħajtik an approximate answer. What's the question? Zom, What's the question? Ma jistax itik it-tweġiba. Imma l-mistoqsija x'inhi? Le, il-mistoqsija hija x'inhu l-bniedem. X'inhu l-bniedem? Is-sociology kien minn għalih li ħajjifhem il-bniedem bħala magna li jkun kapaċi jgħid isma' jekk għandek A, B, C u D, inti you're more prone li tagħmel suċidu. Però għalik, x'inhi l-qreb definizzjoni tal-bniedem? L-iktar waħda li tqarreb il-verità. Forsi naċċettaw fid-definizzjoni tiegħek li ħajkun hemm xi nuqqasijiet. Dik dejjem. Però bdejt bil-istqarrija li bda biex aħna bejjem. Bejjem dik il-bniedem annimal intelligenti, iktar forsi effiċjenti f'ċertu areas. Mhux kollox għax fil-fatt jekk tieħu saħħa, jekk tieħu moviment maħniex it-top. Maħniex it-top, però aħna nitraxxendu l-evoluzzjoni f'dak il-każ, fis-sens li aħna naraw pereżempju rajna t-tigra, u għadna Madonna kemm tal-biżad it-tigra x'ħan għamlu bro tank tal-gwerra. U speċta aħna irnexxielna ma kellniex għalfejn nistennew 4 miljun sena u 20 miljun sena biex niffurmaw is-snien u dwifer bħal irnexxielna aħna naqbżu dawk il-passi kollha, rajna lajk l-attiri l-għallu kemm sabiħa dik. Feġġew il-Wright Brothers, speċa qabżu dak il-passi kollha tal-evoluzzjoni f'daqqa waħda jiena qiegħed fuq il-Boeing sejjer Luton Airport għall-Christmas shopping. U dik xi ħaġa erġajna morna għall-punt li semmejna fil-bidu u forsi nisperessi. Ħanibqa' speċ ta' insus wara id-definizzjoni tiegħek ta' il-bniedem x'inhu biex ta' huwa bejjem, però il-fatt li il-bima għandha din ix-xewqa
li tiltaqa' mad-divin u kultant tħossa inti li tiltaqa' mad-divin, fis-sens fid-divin ta' eżin li naf tmur l-Svizzera tara l-Montani u f'daqqa waħda inti tħoss riżonanza perfetta, riżonanza ma sibx li hija kelma. Tkun in sync. Eżatt, tkun take that. X'ismu, u f'daqqa waħda inti tħossok li isa qiegħed fuq l-istess frekwenza tal-sbuħija u tħossok ankrat ma l-eżistenza, ma ġieli ġratlek l-immaġna. Ijwa, imma meta jiġru momenti hekk jien kun naf li dak huwa x'kapaċi jagħmel moħħi. Sewa li da bħal ferħ il-kuntettizza semmejna depression, anti anka qed neħdu naqgħu wiski u fimt mal-ewwel bidda naqra sustanza u jibda jinbidel il-ħsieb kif tara l-affarijiet, kif tifhem l-affarijiet sewa. Allora meta jekk jien ngħaddi minn esperjenza sublimi li ta' ġmiel assolut, eżempju, jiena naf li apparti li l-oġġett huwa sabiħ, imma naf li għax jien kif jien kapaċi noħodha b'dak il-mod. Mbagħad niġi fid-dubju, ma nistax ngħaddi ġudizzju fuq kif inhu, ma nafx il-muntanji hu mhix sbieħ. Saqwa, naf biss li l-muntanji fuq iħallu ċertu effett. Bħalma anka fuq ċertu annimali ħallu effett differenti. Issa jiena naħseb li ħallu l-effett li ħallu fuqi ħabba il-kompożizzjoni bioloġika fuq tiegħi imma parti minn hekk għandek ukoll l-affarijiet akkumulattivi ta' xaddejt minnhom dejjem sakemm mhux nassumu li jien twilidtu l-ewwel ħaġa li rajt kienu l-muntanji. Sewwa. Ommi mhix daqshekk persuna kbira fil-verità. Ma. Qed fuq il-posta ta' ġon, bro. Qed fuq il-podcast ta' ġon fejn wasalt. Jiddispjaċini tiegħi. Dan huwa l-apiċi tiegħi, ġifieri minn hawn daqshekk nirtira mill-ħajja pubblika qatt ma nerġa' nidher. Speċjalment wara li ġejt ngħid li l-mewtija kollox u li l-ħajja bla skop u li aħna bażikament dejjem qed infittxu kif ngħixu biex nimlew il-ħin u biex nokkupaw ruħna x'inkella niġġennu men jekk kun taf li. Ġifieri mela aħna bima konxa bil-finitudni tagħna. Imma b'interess kbir li b'xi mod nersqu lej id-divin. Ijwa. Min fej tiġi din ix-xewqa li nersqu lejn id-divin, għalfejn nibnu l-katedrali b'dak il-ħġiġ kulurit, għalfej min jgħix ħajja monastika, għalfej naf n-nannit jintefaw fil-kantoniera u jgħidu r-Rożarju, biex fej jippruvaw jaslu, biex xini ma xiex qed jippruvaw jorbtu li qed iħossu speċa nuqqas tiegħu. Mela, daw il-nies. Ovvjament ma nafx sew ħanispjega ħanitfax iż-żewġ tliet answers, imma qabel interessani l-fatt li inti għad fejn jippruvaw jaslu u dik hija il-fatt li aħna gerd b'tali mod li rridu naslu x'imkien. U l-univers ħin kollu qed jurina li m'hemm imkien fejn tasal ġajjat fejn għandek tkun għax kieku m'inti xaw. Sewa? X'ġib m'għandek imkien fejn tasal? Għall-univers m'hemmx skop, m'hemm imkien fejn trid tasal jew xi trid tkun jew x'għandek issir. Inti sirt ħabba li omkom issierek ħabba xulxin għamlu li kellhom jagħmlu, ħabba li l-bioloġija hi kif inhi. Inti sawart ħaġa ġib il-oħra, twilit, bdejt esperjenza, il-mekkaniżmu baqa' għaddej, anka inti mhux int, I mean, jiena bħala simbolu tal-kondizzjoni umana. Ma bħala individu, inti teżisti. Ma dak ismi hemmhekk dal-podcast tiegħi. U trid tistinka ħafna biex di żomma teżisti. Sewwa, ġifieri inti meta sawart u meta nies oħra bdew jitfgħu l-istejjer tagħhom fuqek sewwa, il-fatt taw kisem, il-fatt li kwalifikawk bħala raġel jew mara fil-każ tiegħek raġel, inkadajk. Maypole, your caterers this festive season. Order online. maypole.com.mt
Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately land this job. Look no further. Mela, allura imma mbagħad allura bil-idea tal-potenzjal x'tagħmel? Potenzjalu. Għax inti qed tgħid li speċjalment biex isek qed titkellem mod derogatorju għall-idea li inti kollok fik il-fatt li tixtieq tasal x'imkien. Biex taraħ downside inti. Dik hija downside tal-istess consciousness, tal-istess razzjonalità. Però hemm utilità wkoll fiha. U żgur li hemm utilità. Tagħmilni iktar effiċjenti biex ngħixu għadnija fil-bidu. Sawa għandna l-AC u għandna ġifieri aħna l-qamħ konna kapaċi noħorġu l-ħobs minnu u l-whisky. Sawa apparti l-annimali ma jagħmluhiex anke jekk hemm videos fuq YouTube ta' annimali jieklu frott fermentat ġa fuq is-siġra li waqa' u jiġu d-demel mennu. Hemmhekk tinduna kif ċertu tendenzi huma mhux tagħna biss biex niftehmu id-dolphins bil-pufferfish. Il-pufferfish għax tintroduċi. Dik il-ħuta li tintafaħ u tkun kollha ponor. Issa dik, aħna jekk immissu magħha jew niklu jew ma nafx toqtonna insomma. Imma dolphin jiflaħ għaliha. Imma tellaw naqra ħaj meta jitniggez. Nafux x'tagħmilha il-psike tad-dolphin. Issa, ma nafx, jgħamil interessanti. psikologista. Lejla fil-sens, hija psychedelic, hija Asmuħ, men, bħal meta dawk ta' radio ħaj, eżempju, asmu. Bejnietom, sawa. Jgħaw ħansibuħ. L-internet spettaturi għafu kif ikun għaw ġew. Għandhom idea kif kun għaw ġew, imma mill- Li dan mhux Vera Briggs, eżempju. Mhux Vera Briggs. Il-verità xini. Jienu ngħidha kont għadni ma missejtux u għad raħna għannej kaxek xili jkun Briggs. Imma le mhuwiex. Imma min inti biex ittini definizzjoni ta' xini Briggs jew le? Qed naslu. Qed tara. Qed inħossni mużumeċi jena għafi għadi. Meta ġili jiġri hekk nibda ngħid ostra minn. Imma dawk jużawha f'sitwazzjoni fejn m'għandhomx, dawk jużawha f'sitwazzjoni soċjali jew fiżika fejn hekk li tista' tagħti answer, fejn hekk li qed jiġri xi ħaġa, aħna hekk qed nitkellmu fuq absolute. Inti mill-perspettiva tiegħek ta' Eltin li hija differenti mill-perspettiva ta' xaħat li jt jgħamil xeba flus mill-korruzzjoni. Xiex? Wow, moħħo kem. Mela, puffer fishes, how interesting, mux puffer fish. Puffer fishes are known to contain tetrodotoxin, okay, which is a small amount, which in small amounts can kill a human within minutes. However, for the dolphins, this toxin, according to experts, is known to create a narcotic effect when consumed in smaller amounts. It seems like dolphins have figured out how they can control the amount of toxins that's released. Okay, the documentary showed the fish carefully chewing on the puffer fish and actually passing it among one another like a game of underwater volleyball, after which they appeared to be in a trance-like state. Bil-provajna ndoqqulom naqas fen vejt, per eżempju. U l-bicċi li l-puffer fish ta' fejna fjen ma joqtluwix sewa. Ġviri di ġast. Bajs vruwa malla. Ekku. Biex ma jaħluwix. Di simili ta' dak iż-żrinċu tal-Amazon. Li għodu jwerruħ. U għodu jwerruħ. U l-iktar animal velenus fid-dinja minna li, u Mike Tyson hop jamena. Dat mur fl-Amazon, insomma, subu da zrinċ, għata twervru spiex ta' zrinċ, joħroċ il-toxin, un bat jamlu xaġa bit-toxin, ipejpuħ, u inti tmut jgħidu, ġviri l-esperienza hija l-eqreb ħaġa tal-mewt li miex mewt. Titlef kompletament l-identità tiegħek biex daw l-affarijiet kollha li jaħseb li tmur għax-xogħol kuljum hija. L-aqreb ħaġa għall-mewt li. Le, hija apparentament iż-żrinċ li huwa biex ta' segwaċ ħafna tiegħu Tyson għandi xi ħbieb li ġielu pruvaw. South America jaqgħu. Ija, għalkemm Malta ġifieri kuħlaw min South America kollox. U żrinċijiet u għaju għaxka u mushrooms u kollox hemm jgħid. Dak kif anka l-kokaina ġejja minn hemm ħafna minnha. L-ismek biex, l-ismek jisu iktar mill-vantum. Minna ħal-oħra. Ma istra insight vera interessanti, għatma kontemplajt l-idea. Ejjo. Imma, xkan najdu qabel id-dolfin, kien hemm fuq il-fat ma nafx. Fuq il-fat li aħna bejjem fuq il-potenzjal.
Kolla badni fuq il-potenzjal. Mela, all right. Biex anke inti issibu ridikolu, jew issibu assurd. Però fl-istess ħin għandu użu importanti ħafna għas-sopravivenza anka tal-ispeċi li kollha spiex ta' li kapaċi nimmaġinaw li hemm potenzjal, iva. U għawek nista' nibda naqla l-ħara l-Platuna raġi. Mela, meta taħseb li l-potenzjal qiegħed actually hemm, sewa isu xi ħaġa li qed tistenna li toħroġ u mhux xi ħaġa li hija possibbli biss, hemmhekk qed inkunu platoniċi. Jiġifieri Platon dak intkellem fuq il-forum u fuq il-kunċetti. Li daw anka jekk ma jaħsibhom ħadd, daw jeżistu fihom infushom. Sewa u qegħdin hemm waiting to be discovered. Issa, ma naqbilx ma del ħaġa. Sewa sempliċement għax jien fejn naf. L-parti ta' dik l-istqarrija ma taqbilx magħha. Isu minn xinbdejt nitkellem sal-aħħar. Kollha. Sewa, ekku. Għax da, fejn min ħajajd li jew kif ħanifhem li meta jien noħroġ b'kunċett li l-kunċett skoprejtu u mhux ivventajtu. Sewa, żbuħija, mħabba, skop tal-ħajja u x'inhu meaning sewa. Jien minn għalija li skoprejtu ma kull ma nafu li daġi f'moħħi li da qed nifhmu b'ċertu mod. Mela, jista' jkun mhux jagħti hemm jagħtaw. Issa, il-potenzjal. Rari tiġi fuq il-podcast ma' bro, ħajkolna nir-reversjaw biċċa. All right, li. Erġib daqla ħara l-Platun 3-2-1. Mela, il-potenzjal u xi ħaġa li actually jeżisti jew xi ħaġa li nimmaġinawh. Issa jiena naħseb li l-potenzjal nimmaġinawh għar-riżultat ta' possibiltajiet li aħna fl-intelligenza tagħna nafu li possibbli jiġru. Mela, hawnhekk qed nitkellmu fuq l-imtip ta' potenzjal. Assaħa tal-argument. All right. Elton għandu jiena nara f'Elton il-potenzjal li jkun sprinter world class. Sewa, saħħa tal-argument. Biex il-tajt miegħek meta kellek 7 snin, ċarament inti ħafna iktar veloċi mill-bqija tan-nies, mill-bqija tal-koetani tiegħek, u għal daqstant naħseb li Elton għandu dan il-potenzjal. Għax jiena kkalkulajt rajt ħafna tfal ta' dik li ta' jiġru u naf li dan jekk jiġi mrawwem kif suppost, kif jeħtieġ speċa jista' jirrappreżentana fl-Olimpjadi. Ekku, ovvjament, once again, qed tara ħaġa waħda. Qed tara l-fatt li niġri iktar mill-oħrajn, qed tara wkoll il-fatt forsi li ma nafx għandi saqajja naqritwal mill-oħrajn, jew rajt il-muskulatura tiegħi ma nafx kif taħdem da sewwa, u mhux bħad dog shows jew hekk ipoġġuk fuq ħajda u joqogħdu jaraw. Sewwa, ta' naħseb da. Imma ovvjament imbagħad il-Ġamajka taf x'jagħmlu? Il-Ġamajka jsibu l-iktar il-ġiel li jiġru l-iktar nisa li jiġru u ma nafx jekk iġaluhom xi kopu, mhux iġaluhom biex ta' iħeġġuhom jikkopolaw fis-sodda jew jekk sempliċement jinseminawhom il-mara bl-isperma tar-raġel mingħajr ma jkun hemm l-att sesswali. Terġa'. Għallim skopi ġifieri. Biex joħolqu l-iktar nies veloċi fl-istorja tal-istorja. Jien kont il-Ġamajka, sentej ilu, ħadd ma avviċinani. La biex nissemina ġaħat, jew biex niġri, sawa, probablement avviċinawna ħafna bil-verità biex bijawlna, sawa, minn kollox u hekk. Tu bifer meta kien ikun hemm cruise liner fil-port. Meta ma jkunx hemm cruise liner fil-port ħadd ma jagħti kasek. Kien jaħsbuk ġej minn fuq il-cruise liner allura qed hemmhekk fitħin b'xeba flus. Ekku. Hija naħseb nidher biżejjed biex jgħidu. Il-kontra, kontra mal ħafna ħin bebda flus ta' xi. Ekku. U laqqat kemm niflaħ, sewa. Mela, il-potenzjal, id-dog shows u Elton il-ġej. Allura, meta inti li ġudikajtni li għandi potenzjal li nkun tajjeb, qed tagħmel guess ukoll, guess based minn x'ġieli studjajt, x'ġieli taf, minn nies oħra x'esperjenzaw qablek u x'kitbu meta nistudjaw dak li qed nagħmlu qed nistudjaw l-idejat ta' nies oħra. Hija xi ħaġa interessanti nsib li ħafna nies nistudjaw fl-università ma kinux fil-professjoni li qed nistudjaw għaliha. Ħafna psikoloġi nistudjaw ma kienux psikoloġisti, kienu qed jagħmlu xi ħaġa oħra. Sewwa. Ma lura l-potenzjal biex ma nagħmlux dik. Alright. Kont ħereġ fuq dik għax aħna għandna ħafna drabi li nistrieħu fuq l-awtorità. Fimtu tajjeb li niftakru li l-awtorità huma nies bħalu bħalek li daw ġast
tafaw iktar attenzjoni fuq xi ħaġa u investew il-ħin u għalhekk ħarġu l-affarijiet. U inti tmur taqra u tistudja u titallima u tirreplika u toħroġ biex xi ħaġa tiegħek ukoll u inti minn għalik li għad fuq sisin sodi, imma s-sisin ma jistgħu qatt ikunu sodi għax huma bbażati fuq il-bniedem. U fuq il-kunċett ta' xjenza, li fl-istess ħin speċa inti xort għandek il-kunċett ta' xjenza li huwa kunċett xettiku ħafna, li jiena mhux sempliċement għax Einstein qal E equals MC squared, jew forsi mhux l-aħjar speċa eżempju, imma speċa li għandek sabiħ xjenza hu li inti qatt ma tieqa' fis-saqsi. Ġieri mhux għax John qal il-whisky huwa isfar ħabba x-xajr kif tagħmlu speċa dejjem ħajkun hemm xjentisti ieħor jgħidhom sekonda. Ħanerġa' niċċekkja waħda dina. Speċa għall-inqas għandna dak il-metodu xjentifiku li dejjem speċa jiżgura li s-sisien dejjem nerġgħu nissudawhom permezz tal-mistoqsija. Ekku, u għal affarijiet tekniċi dak jaħdem, mhux fejn jidħol il-bniedem. Fejn jidħol il-bniedem dejjem it's an approximation. Sewa dejjem aħna naħsbu li daw l-affarijiet jaffettwaw, imma m'għandniex empirical evidence li huwa bl-istess mod bħal fil-physics jew l-chemistry biex niftehmu li għandek eżempju għandek il-mezz fil-psikoloġija, la fil-antropoloġija, soċjoloġija, mhux ħajkollok il-mezz li jtik mathematical certainty, u jiena li l-unika ħaġa ċerta li hawn fl-universi hija l-matematika. Sawa, li meta jkun hemm żball fil-matematika hija user error, mhux il-matematika nnifisha. Jekk jien ngħid 2 u 2 jagħmlu 5, ovvjament nassumu li bit-2 infisser 2 u mhux qed nuża kelma flok oħra. Sawa f'dak il-każ jien żbaljat mhux il-matematika. Aqqas jekk id-dinja kollha taqbel miegħi, jiġifieri. Imma fil-proċess beyond il-matematika m'hemm xejn li huwa. Jekk jiena nsaħħan l-ilma għal 1000 darba għal miljun darba, dejjem ħajħroġ l-istim. Allura dejjem nista' nikkonkludi jiena kull darba li ħansaħħan l-ilma beyond ċertu punt f'ċertu temperatura, il-konsegwenza se jkun il-fwar. Ekku, imma ma tistax tagħmilha fil-bniedem biex tara eżempju xi kkawża depressjoni. Għax għandek maltitudni, u inti anke meta toqgħod kategoriji xorta. Hemm kategoriji, imma li jiġri hu li meta jekk qed noqgħod attent fuq eżempju biex ma nitfottix jew ma taqbadniex sewwa u qed inħares law, dak x'nafu aħna. Jafhem fatturi oħra sadattan. Fem ftit ilu kont imsiefer u bdiet diħla tajdu bdejt noħu gost nara n-nies li ma kinux preparati, jien kont preparat sewer saqt lura. U bdiet toħdilhom l-affarijiet bażikament sewwa. U fil-waqt qed nieħu gostu qed kemm jagħti il-bot, fem m'għandu ngħidx li l-ilma daħal minn wara, fehmtu spiċċajt ix-xarab jien ukoll jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar. Imma jien kelli l-idea li jien qiegħed sejf għalfej għax b'dak li qed nara u dak li qed nifhem kien minn għalija li all there is to see, all there is to understand. Fejn kont qiegħed? Kont qiegħed Gran Canaria. Perswas li kien hemm xi 4 sajjieda l-Gran Canaria ta' ħarsu lejk wara dak Balalu. Għax rawa biżejjed drabi. Issa given li di biex jiddeduċu li inti għandek żball fejn qiegħed spiex. Ekku, għax kull ma nafu aħna nafuh minn abitudni. Anka kull ma aħna huwa riżultat ta' abitudni. Jien jekk kolli nitfalek dil-bajro sewa u inti taqbada għax tant drajt affarijiet jiġu mitfuqajn kieku ma nagħmlu iġa u nagħmluha fuq il-qamar, probabbli tirreaġixxi daqs li kieku jagħtaw. Imbagħad tinduna li jdejk ħriġta wisq kmieni għax issa l-affarijiet qed jimxu iktar bil-mod jew ma nafx kif jimxu eżatt fil-qamar, sar spiċċajt ħalġu l-mike. Sewwa, għax aħna dejjem kif nidraw. U dik maħniex aware tagħha li l-affarijiet huma kif nidraw, u aħna minn għalina li l-affarijiet għax kif huma. Allura jekk allura l-interazzjoni tiegħek mal-potenzjal. Jew kif inti tqis il-potenzjal. Binke li taraħ assurd. Ħajtek illum il-ġurnata, speċa inti mużiċist pereżempju. Of sorts, Speċa għandek aspirazzjonijiet mużikali u għandek talenti mużikali u għandek disciplina mużikali, ġifieri inti doq drums. Allura inti bdejt bħala drummer ħażin? U għadek drummer ħażin? Pretty much, ħażin mod ieħor. Ftit inqas ħażin. Kellek dak il-potenzjal.
U inti interaġixxejt miegħu speċjalment għad jiena ħażin u nixtieq inkun ftit inqas ħażin. Mela, le, tajjeb li ġibna eżempju, hekk ma kontx qed nipprova given li drums mhux li fim spiċċajt indoq Wembley u hekk bih ma semmejtux imma ma naħseb li hemm anything. X'inhu t-talent tiegħek? Għajna bqgħu ma drums għax. Imma, mela, hemm il-potenzjal li qiegħed fija li kien eżempju li minn żigota nsir embryon u mbagħad fetu u mbagħad baby, tifel, zazuħ, roġel, u tmut. Sawa, zerrija ssir siġra. Dak il-potenzjal li qiegħed fil-organizmu, fil-mekkanizmu biex ngħidu hekk. Yes. Imma, imbagħad il-potenzjal li jien inkun drummer, jew il-potenzjal għax dak twil jilab il-basketball, jew dak mhux qiegħed hemm, dak jagħtaw. Għal xi jagħtaw. Għax fil-verità il-potenzjal jew talent l-indoq id-drums ma jeżistix. Jeżistu abiltajiet li jinsertaw hemm. Li flimkien jistgħu jiġu kombinati li jagħmlu dit tip ta' attività more likely jew less likely. U jien f'ħajti nibda nipprova niskopri dik. Niskopri jekk għandix tendenza li nkun fuq id-drums jekk sewa. Imma da. Ġifieri li jagħmel il-milja ta' dak il-potenzjal veru jew le, huma jekk hux veru hemm il-potenzjal. U tu huma l-għażliet li tagħmel. Ma l-fatt li tibqa' tuża kelma potenzjali, potenzjali hija kelma kbira li nużaw biex naqtaw dritt. Sawa, meta ngħid, John għandu ċertu tendenzi fih. Li jekk taqqad dik ma dil-ħaġa, mal-fatt lu hekk, mal-fatt lu hekk, u hekk naħseb ħajkun kapaċi jagħmel dil-ħaġa. Imma jekk ħanemnu fil-potenzjal b'mod platoniku daqsik iku jeżisti irrespettivament nafu xbih jew le. Allura hemmhekk erġajna hemm skop li ġi qabel ma twelid jew b'mod objettiv u tkun ħasra wkoll jekk dak l-iskop ma jintlaħaqx għax inti tiġi suppost ilħaqt xi ħaġa, suppost żviluppajt b'ċertu mod u ma morx hemm. Sawa bħal meta għal xiex tkun traċedja meta xi ħadd imut żgħir. Għax aħna nafu li dak il-proċess fadallu u jieħu iktar żmien, il-bniedem għadu ma żviluppax daqshekk, għad għandu 40 sena, għad għandu 30, 20 u x'inhuma, imma nafu li le. Hemm potenzjal li wassal iktar. Xi potenzjal hemm. Inti isek l-iktar ħaġa. L-oġġetti ma nistax ngħid li hemm il-potenzjal eżempju ta' espliċitu ta' dan it-talent li se jwassal għal din il-konklużjoni. Jew li ssir leader jew politiku jew fimt jew u tajt isma' dak kien il-calling tiegħi da dejjem kont inħoss jien id-destin tiegħi u li inkun hekk. Le, int mamul b'ċertu mod u jgħat f'ċertu ċirkustanza u minħabba li ċirkustanza. Eżempju, l-fat li int insertajt twil, sawa, u n-nies bejnietom ħolqu logħba fejn it-tul jgħin, allura in-nies ħajaraw potenzjal fik, imma anke tista' tara potenzjal kien hemm nies li kienu kapaċi għal basketball qabel biss inħolqot il-logħba tal-basketball, imma kienu at the wrong time. Alla dak potenzjal mitluf le, għax il-potenzjal jeżisti biss insofar hemm xi ħadd li jarfu. Potenzjal mitluf huwa differenti. Huwa differenti minn potenzjal secondo Mikil? Le, xkont insaqsik għati jekk tista' definizzjoni tiegħek tal-kelma potenzjal. Għaxina li qed nifhem li qed iddejjaq lilek huwa li potenzjal qed tifhem biha li you're predestined to be something. U ma dik ma taqbilx inti. Jekk naqblu potenzjal. Imma inti għandek xi potenzjal fis-sens inti tinteraġixxi mad-dinja bil-kważi twemmin reliġjuż li fik għandek potenzjal u li jiġri huwa li inti toħroġ hemm barra. Tibda tagħmel azzjonijiet lejn dak il-potenzjal u mbagħad id-dinja tibda tgħidlek iva le fis-sens pereżempju jinnaf issir politikan pereżempju u toħroġ fuq il-social media u tagħmel l-ewwel stqarrija tiegħek imma ġib 3 likes mela inti tibda tgħid żomm sekonda naħseb jista' jkun li m'għandix il-potenzjal. Imma twebbes naqra rasek u tgħid imma jekk l-istqarrija nagħmilha mod ieħor b'naqra mużika eċetera eċetera u issa ġibt 30 like mela żomm sekonda. D-dinja se tgħid li forsi
għandi dan il-potenzjal. Imma jek sadattan biex tagħmel l-effertu hekk bdejt tħossok tiddejja u taraħ wisq xogħol tajt mela again mhux ġofija. Imma jekk actually sibek naturali u tuħu gost toħloq daw l-affarijiet. Femti ma nistax noħolhom eżempju li jien nagħmel x'qed tagħmel int femta u hekk għalija it's too much work. Noħu gost nara l-podcast u hekk kultant. Imma skont min, skont ma tiddependix minnek tiddependi minn min ikun hawn. Probabbli dan ma naraħx jiġifieri. Għax isni nafni u diġà u mhux. Tafek hija. Le, nafx ġej iktar mill għax indu ngħid jienu ngħidha atleta fil-verità. Imma biex nkun wieġib tanka ħabib tagħna. I'm okay with potenzjal jekk ħanoħduh bħala x'naħsbu li possibbli jiġri, milli imma potenzjal ħafna drabi jitqies bħala x'għandu jiġri. U dik ma nistax għalija jien, fimt? Għax hemmhekk qed ngħidu li hemm xi tip ta' obbligu, xi tip ta' skop ukoll li jinġġabih li inta li kek. Li anka jekk jeżisti, għax din nista' norbota mal xiex ma nemmenx fil-verità. Mhux li m'hemmx verità, mhux ovvjan verità sewwa, imma ma nistgħux nivverifikaw. Ġifieri hemm ħajja wara l-mewt jew m'hemmx, ma jistax ikun li min jemmen l-hemm ħajja wara l-mewt u min ma jemminx it-tnejn għandhom raġun. Sewwa, hemm potenzjal ta' vi jew va. Imma given laqat minn kif aħna bħala bejjem niddistingu id-dinja b'mod binarju. Pjuttost platoniku. Eżatt, pjuttost platoniku, speċa dik l-istqarrija kien pjuttost platonika. Platun fottina waħda sew, għajmin. Le, ma inti. Western thought. Imminti ma tħaddan xej minn dak li għajt Platun. Le. Allora, l-istqarrija tiegħek. Ma jistax ikun ma ħaddan xejn mill Platun. Ġofija, kif trawimt, kif kbirna. Speċa id-differenza ta' kif jiena u inti naħseb naraw il-potenzjal. Naħseb anke l-isfond familjali tiegħi qatt ma kelli dil-impożizzjoni ta' inti la tikber trid issir trid ikollok pereżempju biġġi akademika u hekk speċa qatt ma kelli di. Allura naħseb jista' jkun li għalija potenzjal u isma' daw it-talenti u l-ħbieb, il-kundizzjoni soċjali preżenti, il-post ġeografiku li ngħix fih biex x'inhuma l-att ta' possibilitajiet li jiena nista' noħloq għalija nifsi, u speċna u jiena fil-fatt qatt ma kont norbot li l-nifsi ħafna ma l-identità li nidħol fiha, per jiena kont rapper, u mbagħad ma kontx rapper, u għala bibżobbi. U mbagħad kont nagħmel kaxxaturi, u mbagħad ma kontx nagħmel kaxxaturi, u għala bibżobbi. Speċna l-identità tiegħi qatt ma minkejja li b'dak il-punt vera nidħol f'dik il-persona. Naf li efemerali, naf li nista' embiddel minn kostuma l-ieħor. Allura, qas meta nkun qed nipponta li dik il-ħaġa, speċla m'hemmx dan it-traġit daqshekk kossifikat. Ekku, ma nasibx li misniet nitkellem miegħek fuq dil-ħaġa. Fil-verità naqblu. Għax fil-verità naqblu met nużaw lingwaġġ differenti. Sawa, jien ġej minn background li le, l-ossifikazzjoni hemm kienet, jien dejjem trawwim, tu mhux qed nieħu ġifieri għax minn da, right? Fimt mhux qed ngħid biss it-trobbija ġenituri kif ngħidu it takes a village, it takes a society, fimt ġifieri qed nieħu hawnhekk is-soċjetà Maltija kollha kemmi u mhux aħjar għar minn ta' barra qed nitkellem fuq Malta x'Malta naf ovvjament. Sewwa, imma kienx suppost, sorry tal-lift ħabbalak. Imma, allora jien ġej minn ximkien fej għajjejt kemm jien stess u kemm nies oħra li ħadna l-affarijiet, tant konna ma nafx ċaċċana għat-talim u fl-istess ħin forsi bċapeċ. Fimt li kif għalhomna ħadnihom u għadna, all right, this is it. Sawa, u l-idea li hemm goal u li ximkien ħanasal u konna lesti nissagrifikaw ċertu affarijiet u żmien, thinking li hemm ċertu things li they are established u hawnhekk Platun, sawa, u you'll get there. U iktar ma jmur bdejt ninduna li l-affarijiet huma iktar fluidi, l-affarijiet huma tentative, fej anka min qed jgħid l-affarijiet huma hekk, iktar milli huma hekk l-affarijiet huma this is the best answer li għandna bħalissa. Sawa, u bdejt nintabaħ la ħafna affarijiet actually mhumiex verified, they're steps in the dark. Would you like to give us examples of that? Nistess ħaġa saqsejt inti? Nixtieq maqbad qed inħossa ġejja dil-mistoqsija. Trid ngħaddu għall-sponsors? Imma l-ostra iju għatiex nsħalli naħseb kif. Għandi sponsors illum ejja, bro.
Xieġifieri Ma nisponsors eħe fidejk. Għasin, kont minn għalija l-ħammur id-darb xi pakket sal-zed. So, ma konċ pasta su mortal whisky, mortal xi ħaġa naqra iktar sempliċi. Din il-tendenza li jiġuk ħwejjeġ falliġi f'moħħok l-ewwel ħsieb. Vera ma konċ qed naħseb fit-salzer bħala falliku, kont qed naħseb fih bħala. Le, dak bħal mewt ma tindunax mal-ewwel li dak mhux konxament, dik tkun qiegħda fis-subkonxu. Eħe. Le, case in point hija eżempju, nerġa' lura l-Platun meta stabilixxejna kunċetti bħal żbuħija u imħabba biex nibqa' fuq il-pożittiv li huma we've cut corners a great deal, imħabba u terminu laqas missu jeżisti lingwistikament, fim tax tant jiġbor affarijiet ġo fih. Li iktar itellef mill-li jgħin, l-imħabba bej l-aħwa, bej l-ħbieb, l-imħabba sessuali, l-imħabba lej il-ġenituri, l-imħabba lej oġġett, l-imħabba lej kien nifsek, li mumiex l-istess ħaġa u ma jiġux mill-istess post laqqas. Sewa, allura, imma meta aħna anka forsi affarijiet mhux daqshekk astratti, sewa is-soċjetà ximur, xandek tagħmel, konvenzjonijiet. Ma konvenzjonijiet. ċertu konvenzjonijiet tibda tħol l-idea li isma' daw ma bdewx il-bieraħ, daw tried and tested, daw hemm skop għalihom. Imma ma tindunax li forsi kien hemm skop għalihom u l-iskop m'għadux hemm. Sewwa? Correct. That's part of his whole thesis, well done. Għadel kitbit li so iktar hija problema tal-lingwa. Ekku, li jirrit immur. Frondajt livelli. Għara missieri. Għaw, self. Stess iktar leġitament baqajza ridnaqawski. ċelebrita. Il-ċelebrazzjoni. ċelebritazzjoni. Mela, il-lingwa hija kollox. Il-lingwa hija kollox. U jien din jisu my war cry jew xini li isma' ejja noqogħdu attenti x'qed ngħidu. Għax badna nirrepetu dawk li kienu jgħidu ta' qabilna, badna nirrepetu dak li studjajna, nitalmu ħafna affarijiet imma minix ċert jekk inkunux fimnihom. Di għaddejt minna anka meta kont qed nistudja s-soċjoloġija u l-filosofija kont inħossni kul u tal-osfija u ħan nifhem l-umanità u ma nistax nifhem għalfejn għandna daqshekk problemi, men it's all laid out, men. Taqra trid tistudja, mbagħad tibda tinduna li le, men. Iktar ma taqra u tistudji, iktar qed tinduna kemm aħna mitlufin u kemm ma nafux. U tibda tgħid meta kont kelli inqas informazzjoni. U meta kelma ma kienx tfisser 10 affarijiet, imma kienet tfisser ħaġa waħda biss, skont kif aqsa ngħidlek kif jgħidu u missieri ta' imma kif nuża ma' sħabi li huma iktar influenti. Sewa dik kienet isserraħ li moħħu kienet ħafna iktar prattika. Bħalissa jiena I second guess myself qabel nieħu deċiżjoni dejjem konxju li hemm xi affarijiet li qas biss se tinqis. Sewa u jkollok tagħmel leap of faith. Dik xi ħaġa sfortunata ħafna li min jikkontempla aktar ikun ansjuż fuq il-ħsibijiet tiegħu u min ma jikkontempla xejn ikun ħafna iktar ċert. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' wek jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Jien nipprova niftakar fil-kbir Tony Drago sewwa li meta qal tiela. U jiġri li jrid sewwa u dik nipprova nżomma bħala life philosophy li meta nibda naħseb ħafna u neħel f'moħħi niftakar f'Tony. Imma fil-kontest ta' soċjoloġija. Fil-kuntest ta' soċjoloġija, ta' psikoloġija, ma taħsibx li fimna iktar tul iż-żminiet, speċa storikament, fimna kif ngħixu ftit iktar f'armonija ma' xulxin, li speċa ġibna il-prijoritajiet tagħna
saħħaħnihom b'ċertu mod li maċċanna nissuet li huma l-sira biex ta' inti ma tistax toħroġ fi triq u taqbad issawat omosessuali għax jidherlek li tista' ssawat omosessuali. Skont fejn qed tibda biex. Għax there's no such thing as collective humanity sewwa. Le, qed ngħidlek aħna bħala nies tal-punent bit-tiswir tal-akkademja tagħna. Jidher li għaddejjin minn ċertu fażi li forsi l-affarijiet imbidlu imma again dan ma jfissirx m'hemmx l-ebda weda li ħanibqgħu nimpruvjaw jew fimt għax dak again huwa l-idea platonika jew nisranija li inti bdejt mitluf u ħatmura s-salvazzjoni. Ment l-univers kollu jurina li jiġi jaqgħu minn kollox li għandu jiġri għal raġuni matematiċi, kwistjoni ta' numri, physics sewwa u huwa cyclical. U inti tikol jġabdek il-ġuħ, tixrub jġabdek l-aċ, titallem u terġa tinsa, sewa, kollox. Kemm aħna għandna l-idea li accumulative. U dik, jien imbagħad naqabija. Però hemm element accumulative huwa x'inti għandek minnu fis-sens jien ngħid fis-sens istituzzjonali, fis-sens storiku, fis-sens li jkun hemm ċerti narrativi li jgħidu sma l-umanità hija ugwali li n-nisa ħaqhom il-vot, daw l-affarijiet kollha li speċa ġabu ħafna inqas sofferenza il-gruppi differenti fis-soċjetà tagħna. U daw l-affarijiet ġeneralment speċa l-akkademja tejn biex jiġu fossilizzati u ma ninsewhomx kemm jista' jkun. Issa ma nafx taf tikkorreġini tal-isma' bro, di ġraġrat għandna 500 sen ilu ġrat, u mbagħad kien hemm implużjoni soċjali u f'daqqa waħda rġajna badna noqtlu s-suwed u narmu innaf il-gejz minn fuq l-irdum, ma nafx. Nix daqshekk mitħalla tal-istorja li nista' din ħaġa ċiklika nara, però jiena nħoss li minkejja li ċiklika inħoss li mhux qed taqgħod fil-vojt, imma hemm forward motion. U forward motion li twassal għal dawn l-affarijiet li. Forward għal-fejm, għal xiex. Għax qed tonqos is-sofferenza f'dejjem iktar nies fis-soċjetà. All right, ma. U għalija dak huwa tajjeb, spiex tal-ġon għalija huwa importanti. Sawa, jekk jien m'għandix il-goal li innaqsu s-sofferenza għall-argument. Li naħseb li jiena impliċitament għandek imma. Issa nidħlu għalija. Imma jekk jien ma jkollix dak il-goal, allura da li għadek kifat, jien ma nistax naraħ bħala forward movement, naraħ bħala movement iwa. Imma għalfejn tajdlu forward. Issa ovvjament int ħad titfaħħa fuq u ħatajdli. Ġifieri inti għalik int ma jinteressakx li anything is sofri inqas u ma nistax ngħidlek le għax inkella niderek. Imma naħseb li kolli nistaqsi lil dawn in-nies kollha hemm barra speċta l-idea li jkun hemm inqas sofferenza inutli fis-soċjetà u waqan tajjeb by show of hands, u waqan tajjeb li fis-soċjetà jkollna inqas sofferenza inutli by show of hands. Anka mhux inutli naħseb. Jurgen għal bżobbu minn kulħadd. Imma f'maġġoranza le, missieri jixtieq in-nies ibatu. Mhux ma mbagħad tarax għax ma qabilx mal-ewwel tfajtu. Le, forsi għandu xewqa x'inhi. Jien x'inhi naħa l-oħra ta' dik il-munita. Le, ma nafx u lilu trid issaqsi. U mhux jew forsi tqum int. Qasim pasta ukoll. Imma Le, zom. Eda fina u anka fija. U anka fl-annimali. U anka l-annimali. Segwi l-page fuq Instagram Nature is Metal. Sawa, metal. U. Le, li hemm li natura mhijiex fucking l-iktar ħaġa ġentili. Speċa fl-eżistenza huwa minnu speċa meta tara orka kif toqtol baby seal per eżempju hija brutali. U anke l-ħajja fiha nifisha l-ħajja ta' Salamun eżempju vera inutli hu. Vera assurda li jitwielet jitlaq minn x'imkien jew joħroġ il-barra mbagħad jerġa' jiġi lura biex ibit. Vjaġġ li tiswilu ħajtu u jmut. Jitmermer ħaj. Għal ma ma kontx nafa ġifieri ħaj. Imutu they decay alive. Ġurin ġid momenti jek najt għalla ħares kien hemm għallax verandu xi wieġeb, imma għal xiex toħloq kreatura bħal diwejja da seta' jagħmel kollox u seta' joħloq blebda kull mod li jixtieq u joħroġlok b'xi ħaġa bħal dik. Anke l-bniedem jagħmel design aħjar u l-bniedem flawed immens. Femt ġifieri Imma għal-grazzja tal-alla m'hemmx allura kollox mhix waħdu. Imma
Fejkon, Fuq is-sofferenza. Fis-sens jiġi imma prinċipju. il-bioloġija turik. U jiġi prinċipju xorta suġġettiv, jew relativist jek trid tgħidlu hekk. Femt relative to our species, tgħidli mhux anke l-annimali maħniex daqshekk il-bot minnhom. Għajmin aħna l-bot ħabba l-ġubiet li għamilna u xnafien li ġaluna naħsbu li aħna tan differenti. Ma tpoġġina taħt mikroskop. Maħniex daqshekk il-bot. Sawa? Allura għalhekk id-dolphins jifirħu bil-pafer fiex bħal. Imma allura għalfejn taħseb għamilnieh dan l-an. Żomm x'an. Dan l-an li aktar ma jmur inqas batu bnedmin. Li ma diċ aċċettabli li jena nara żewġ ġirien tredaw naqbad fl-iskun ungaraħħulhom. Għalfejn ma diċ imma f'postijiet dik għadha aċċettabbli ħafna. Illum il-ġurnata. U jiena li dawk huma postijiet qar. Sewa, għal-inqas kif inqishom jiena, speċjalli inti. Għax għandek ċertu value system, issa dik il-value system jien ċert li inti kapaċi targumenta favorija. Sewa? Le, imma sempliċement. Kontent nispera. Le, ovvjament, speċ ta' ma nistax nifhem fis-sens. Għalfejn nażlu li s-soċjetà tagħna tkun iktar inklusiva u din il-ħaġa aħna nażlu li niċċelebrawha. U nħossuha speċa meta nitħattu ma' Ġurġin illum il-ġurnata hija speċa xi ħaġa li bqas timmaġna li jien mmur is-suq tal-belt nixtri żewġ suwed u nitfaħħom id-dar u jekk irrid insawwathom u jekk irrid nirrejpjhom u jekk irrid għax daw qas huma bnedmin huma proprjetà tiegħi. Le. Biex huwa avvanz, le? U avvanz. Skont il-value structure tiegħek. Skont il-value structure tiegħek. Il-value structure tiegħek. Li f'dal imma mbagħad trid tispjega għalfejn u aħjar li għax għall-univers m'għandux għal xi ikun li inti taqbad anke hawnhekk stess u taqbad jenna tispara fuqna. Sawa għall-univers ma jaffettwaħ xejn. Għax aħna konxi li bħala bnedmin we can do it better. U better nifmu ċertu mod u kapaċi nargumentaw għaliha. Bħal meta eżempju l-argument ta' Peter Singer kontra favur il-vegetarianism jew veganism. U jgħid paħe, għandna tendenzi li niklu l-laħam u l-laħam tajjeb u delizzjuż u kollox, imma jgħid given kemm aħna żviluppati u kollox. We expect better minna. And I don't really expect better, għax l-umanità tibqa' turik u anka fija naqbad tendenzi minn żmien għal żmien li għal-bniedem li suppost truhi to learn u kollox. Ma meta tara pereżempju Django Unchained. Ma taqbdekx rabja? Kombinazzjoni millux kont qed nara biċċiet minnu. U meta rabja għal mistreatment. Eżatt. Ija, imma anka dik eżempju issa hekk ħanidħlu fuq għalfejn għandi l-value system li għandi. Li, again, ma naħsibx li jinsan Domenico Savio, iġveri parti minn eżempju jien nixtieq li ma jkunx hemm sofferenzi fuq l-oħrajn, hija egoista ma nixtieqx li tiġi sofferenza fuqi. U jekk dak l-unika mod kif ma jkunx hemm sofferenza fuqi. Imma fil-verità jekk xi ħadd għandu jsofri nippreferi tkun int milli jien, b'rispett kollu. Sewa, forsi din mhux ta' minn ngħidha quddiem in-nies. Imma ma naħsibx li there's li I am to blame. Naħseb my mechanism is to blame. Għax inti bima. Pratikament. U jista' jkun li forsi ngħidlek imma fl-istess ħin xorta nażlu li minkejja li inti parti mill-classical white heterosexual male, xorta inti tippreferi soċjetà fejn is-suwed ma tistax taqbad u tistruprom u titfaħħom f'gandot u toqtolhom. Tippreferi soċjetà hekk. Biex xort għandek il-fakultà tal-empatija. Ejwa, imma mhux għax hija hemm, eżin hija xi ħaġa vera. Ma nistax inkun nafa di li nafu huwa li given ma jekk għandek il-potenzjal għaliha bil-forsi hija vera. All right, żomm potenzjal għal xiex għall-empatija. Għall-empatija għal nies ta' razzezz oħrajn. Biex hekk inti għandek jekk x'imkien fil-bioloġija tiegħek inti għandek xi ħaġa li hija reċettiva għall-idea tal-empatija. U xaħat għalek isma' għandek bżonn tkun empatiku. U inti fil-bioloġija tiegħek kien hemm xi ħaġa li xielet. U qalet ħaqqal-qaħbeġ għandu raġun. U ejja ħankun empatiku għal razzezz oħrajn. Il-fatt li inti x'imkien fil-kompożizzjoni ġenetika tiegħek kien hemm xi ħaġa li kienet
kongruenti ma dak il-ħsieb, tagħmilha reali daqskemm jagħmlu reali li jgħidlek isma' ma tippruvax is-sorbet xi darba. Is-sorbet x'inhu? Intik is-sorbet tgħid la kemm kellu raġun osja. U inti tkun riċettiv għall-idea tas-sorbet u li ma tistuprax in-Niġerjani. Speċa għandek dawk iż-żewġ fakultajiet bioloġiċi. Niġerjani. U hija. Ejwa, imma anke eżempju qed ninnota again. Mhux stupraħ Niġerjani xebballiti ġifieri. Darba konna bracket żgħira di, konna fuq Nigerian kien student exchange, u għax beda jfehmna naqra fuq kif jaħdmu airports in Niġerja u hekk kif ikunu. U għax xaħat kien ġej kellu complaints Schiphol Amsterdam sewa u beda jgħid kemm ma qdewx tajjeb u dak kien tipo that's cute taf kif. U basically da xi darba ħarġitlu il-luggage tiegħu fuq dak it-tapit idur ma kienet maqsuma minn nofs presumably xi maċeti jew xi ħaġa fimt ma għas provaw just jaqdu ilhu flimkien jew anything rigid just nofsu nofs ħarsu l fuq ħawdi ħarġet fuq il-conveyor belt hekk. Lej, jgħan kelli girlfriend. Irridu jiċċekjawna. Kelli girlfriend Niġerjana, daw uħta, kienu ġew bid-dajsa mill-Libja, għamlu 3 ijiem mitlufin f'nofs il-bahar, ġviri b'xi mod il-dajsa ma nafx eżatt, jew sploda l-mutur ġaġek u spiċċaw fuq planka tal-injam, insomma f'nofs il-Mediterran, daw eventualment ħarġu għalihom li FM, insomma sabuhom. Imma waħda kienu spiċċaw, tant għamlu ħin fil-baħar li l-ġilda ta' zaqqhom tqaxret, ġifieri kienu meta sabuhom kellhom ħafna mis-saffi tal-ġilda neqsin. U għamlu ma kemm il-ġurnata insomma fl-isptar u hekk. Insomma, u dit Niġerjana kienet taf, bro. Dar ġifieri tat-tip li nkunu qegħdin id-dar hekk qed naraw it-television hekk għet naraw, ma nafxie, komedi u xaħġek. U f'daqqa waħda darba minnhom nara jek taqbad, għax minnar ma taqlajni għaf minn fuq l-screen, bro. Taqbad zarbuna, zarbuna tal-miħ, nħaresek u nara ġurdin, daqsek, mejjed, bro. Ninja, samurai, Jedi level, one hit. Meta tajt id-dar għandek ġifieri. Ija, dar tiegħek. Għamil xi sheds light fuq is-sitwazzjoni sanitarja ta' insomma Ġordin jidħol minn kull imkien. Kellna l-ġonna. Kmodi ieħor. U nuqqas ta' referenza għal kull xorta ta' hygiene, next. Tlaqna. Fejn konna qegħdin il-potenzjal? Li, fin minnhom mux eżatt fej konna, ma rimarka li rrit nagħmel fej konna fuq il-value system u kollox. Li hemm it-tendenza u di il-koll namlu għaxek ma namlu xek rridu l-ħin kollu inżommu f'moħna jew qudiem għajnejna biżibilju ta' affarijiet. Emmet innota anke l-mistoqsijiet tiegħek ikunu unilinear. Xi kkawża hekk, għalfejn hekk. Il-value system xi ħaġa li triggerjat li meta inti tqajt mal-kunċett ta' empatija meta qalulek isma' taħqarx nies oħra, xi ħaġa triggerjat fil-being tiegħek. U għad di tagħmel sens. Di nimxi magħha. Issa jien naħseb li again ma kienx ġaz dik plus il-fatt minn inserta għalili, kemm il-darba għalujili, il-kuntesti l-oħrajn, meta forsi ġiling dimtien, anka femtu għatteħ malek iħoss xi ħadd hemm multitudni ta' affarijiet li daw kollha waslu biex lili dil-value system issawret fija u nara tagħmel sens, imma bl-istess mod xi ħadd f'ċirkustanza totalment differenti. Biex niftehmu ir-razzist, minkejja li razzist u ħażin u kollox, ġifieri ir-razziżmu ħażin ħabba xi jagħmel il-konsegwenza tiegħu, imma ir-razzist ma jaħtix li hu razzist biex niftehmu. Sewwa misunderstanding biex ngħidu hekk issa misunderstanding jista' jkun jiġifieri mhux qed ngħidu allura ma nagħmlu xejn għax ovvjament is-soċjetà l-mekkaniżmi tagħha mbagħad għall-istess affarijiet. Impliċitu fuq fl-idea li mhux it-tort ta' dak li jkun li huwa razzist mhuwiex ukoll li isma' l-affarijiet qegħdin hekk mela ma nagħmlu xejn dwarhom. Le, u meta ngħid mhux it-tort mhux qed ngħid jiġifieri li da jinnaf jisu xi anġlu, again, potenzjal ġo fih moħbi. Tabula rasa u aħna u da jitnadda fir-razzizmu. Le, għax m'hemmx mod ta' suppostu jew kif tiġi. U aħna kollna aħna ir-riżultat ta' x'ngħaddu minnu. Imma jekk qed għalhekk potenzjal bdejt nipprova warbu. Però inti implikajt suppostu għax inti għat li minkejja li tkun
X'inhu? Nżomx suppost. Għax inti għat li minkejja li tkun razzist huwa ħażin, l-implikazzjoni hija ħażin, mhux xi ħaġa li hija mixtieqa. Li at this day and age wasalna f'punt fejn narrattiva toħodna lej razzizmu ħażin għal diversi raġunijiet, imma mhux fih innifsu, ġifieri sa ftit ilu, u ftit ilu 300 sena naħseb l-iktar li mullur, ma nistgħu niġu iktar riċenti. Anka imħuħ kbar, u li nistudjawhom fil-filosofija, u Immanuel Kant bil-ke u la, sawa. Li kellu wkoll tendenzi ta' u? Taġiex. Kien Kant mod ieħor? Issa da Kant ġifieri għamel favur kbir anke l-Kristjaneżmu għax il-way of thinking tiegħu huwa dommatiku vera simili. Sawa, u għandu biċċa kidba fej jgħidlek femt li ma tistax tinnega li hemm liġi morali naturali fil-bniedem. Sewa, din hija nitwildu biha. Di naf ikollok persuna ħadd mallima xejn ġo tribux imkienu toqtol il-ġaħat mur tistaħba. Għax taf bla ma ħadd ma alla xejn li għamlet ħażin. Da eżempju mhux Kant, sewa liħor. Kant kun ma jgħid li hemm il-liġi naturali ġo fina, liġi naturali morali, il-moral compass li dan nitwildu bih. L-antropoloġisti dejjem juruna li le. Sawa, għax hawn eżempju ta' kollox fil-ħajja, you just have to look the right places. Sawa. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Kemna la waħda fuq Kant ma jmurx jaħsbu li kien bnidem sew, li kien razzista l-alla, u ġifieri, u kellu argumenti li għal dak iż-żmien ma ngħidx li huma sew, imma sew ovvjament għax illum naf differenti għax naf aħjar, imma tifmu li kien jaħseb li qed jaħseb. Għalfej. Kienet jara l-espansjoni imperialista tal-Ewropa, kienet jara, bażikament l-argumenti għaw kien, isma' l-Afrika mhux bħalna daw, l-Indja mhux bħalna daw, għalfej aħna femt spiċċajna naħkmu lilhom u mhux huma jaħkmu lilna. Mela hawn xi ħaġa aħjaru. Għax hawn differenti bejn u face value l-ewwel ħaġa li tara l-kuluru. Allura da wasal qal u mbagħad wara għax daw in-nies ħasbu li they're onto something. Kellek nies bħal Gobineau x'nafien li bdew jippruvaw joħolqu xjenza ara l-kranju, l-iskall sewwa ta' dak li jkun persuna ta' kulur li għandha xi ħaġa li differenti u għalhekk allura huma. Eugenics huwa tajt inti. Ej. Issa, allura inti kellek bnedmin li daw suppost. Ġib, tif kafe? Le, ma fikas nieħu jow. Grok isu tiegħek men. Ma spiċċana s-silġu. Titsi bani. Kjoġbok. Diju kontet Ija, mela, meet the tribe. Elton Lila qed jgħidu, meet the tribe that drinks semen to turn boys into men. This ritual, which is a symbol of young boys' rite of passage to manhood, starts when a boy in between the ages of 6 to 10 and comprises of 6 stages. Isma' part mis-sentenza li qtajt li barra. Naħseb. Starts when a boy when a boy in between the ages 6 to 10 and comprises of 6 stages. Let's talk about the 6 stages. 6 stages f'4 snin. Fihom, jaħsibtu a one-time thing, tipo daqqaw ġewwa u daqshekk. Tista' tkabbara ngħu. Ma qed titfa' fuq l-iskrin għalhekk? Issa waqafta issa nkompli? Ija le. Alright, issa kemm tiscrolli hawnhekk. Le. Ma the 6 stages process of affirming one's manhood can take anywhere between 10 to 15 years until these young men father a child. Much of the initiation and training is characterized by what some deemed to be highly erotic and sexual. In the first stages, a sharp stick of cane is inserted deeply into the young boy's nostrils until he bleeds profusely. The young boys are also introduced to older warriors who are told that bachelors are going to copulate
with them to make them grow. Throughout much of the 6 stages, the act of having the stick of cane inserted into the nostrils and the integral performance of fellatio are integral to the process of becoming a man. While a former practice is often derided by many as inhumane, the latter is often referred to as homosexual behavior. The Sambia's understanding and purpose behind these two processes differs from our conventional understanding. Tajt. Ekku, uħat tiġi las versus them. U għax aħna naraw fi xedin u forsi l-bistana u d-djar tagħna u kif għaddejja s-soċjetà tagħna ngħidu allura aħna aħjar. Imma abbażi ta' xiex, mhux għall-univers, mhux għar-realtà, abbażi ta' x'nixtiequ nagħmlu fejn nixtiequ naslu. Aħna aħjar. Ejwa. Għalhekk meta konna qed nitkellmu diffiċli ħafna niddivorzja li l-nifsi mill-values tiegħi. Imma ma nistax nimmaġna li titfa' stikka f'imnieħer tifel u timlielu sperma spiex hija ideali. Ekku, anka jien ma nistax nikkonċepixxi. Tkun interessanti wkoll li jsir studju ta' kif qed jiġu affettwati, kif x'inhu xiex. Għandi ħabib. L-aħħar sentenza, according to the Sambia belief, the semen of a man possesses the masculine spirit, which young boys will be able to attain through the ingestion of semen. Iġri daw, al-kontrarju, ta' twemmin Ewropew, li inti ovvjament biex tkun raġel ma tistax imqar tanna il-siħbek għal-iktar minn 0 sekondi, inti tibla l-sperma biex fil-fat tissir raġel. Għax isa l-spiritu tal-maskulinità tirtu permezz tal-isperma ta' dak li qed jitmaħħilek. Ma rridix għalija, imma naf li kieku kont hemm, probabbli kont inkun irrida ħafna, għax inħoss li hemm xi ħaġa nieqsa fija jekk ma ngħaddix minnha. Sewwa. U għalhekk tkun interessanti jekk isir studju fuq isma' għax ikun qed jiġri f'moħħ dat-tifel li għalulu daw l-affarijiet li preparawh biex jaddi minnhom, meta jaddi minnhom, in comparison eżempju ma' tifel koetan li ma jaddix minn dawk l-affarijiet. Imma mbagħad jien xi ħaġa li forsi nista' xjenza u jistgħu imeruni, ma xi ħaġa li dejjem kelli question mark kbira fejn jidħlu l-esperimenti. Sewwa, minn studju li sar sabu li l-kafe jagħmel so and so. Studjaw sample ta' ma nafx kemm il-elf ruħ, fim daw kollha ħadu kafe kuljum u ngħidżhom. Imma l-kumplament. Mela il-history tagħhom, il-ġenetika tagħhom, x'qed jagħmlu bħajjithom fejn sejrin wara x'qed jieklu wara fix-xenet jorqdu fim. Kif injustice single jgħid il-kafe u qed tgħid ara. Given li daw kollha, fimt ma nafx ma kellhom xarabjat jew xi ħaġa u kollha l-unika ħaġa komuni bejniethom hija l-kafe. Mela l-kafe kellu jkun ngħid imma fatturi l-oħra żgur nafu li m'hemm xi ħaġa oħra. Fimt dik dejjem tatni, ovvjament nimmaġina li konxju bija nista xjenza di u jissalvagwardjaw. Fil-fat il-xjenza biex ta' tara finti ma l-ewwel li jekk inti ma tikkontrollax għal variables l-oħra li tissemmi int, kull ma tista' toħroġ korrelazzjoni fil-verità u ma tistax tgħid bebda asserzjoni li huwa l-kafe, diment li ma tikkorreġix għal dawn l-affarijiet kollha li qed tgħid. Inti tgħid. Issa da fuq affarijiet tanġibli jaħseb u ara fuq affarijiet li mhumiex. Isma' emmorru għal-qafas ta' lura għal-qofol tat-taħdina li huwa l-mewt. Sewa. Għalik l-iktar mistoqsija interessanti jidir li għat li hija jekk il-bniedem għandu xjuħuruħu bidejħi u le. Ma ħriġ bija jien hija mistoqsija jibda bija l-ktib kamu The Myth of Sisyphus, sewa. Li għandi riserv u kol ma naslu għalija. Hemm xi ħaġa li m'għandekx riserv. Jenna ma tistax ma tkun xu għax. Imma il-problema hi li l-unika answer li nista' noffri huwa l-inċertezza. U għalija huwa komdu għax nibża mill-ċertezza, u għax iċ-ċertezza tieqaf tibqa' hemm u tajt orrajt wasalt. Sewwa, imma jekk hemm xi ħaġa oħra li m'intix tqis xi ħaġa li ma tafx biha. Issa, mela aħna bdejna bħala annimali, ma nafx ġara, ma nafx x'aljeni, ma nafx evoluzzjoni, ma nafx intervent divin, imma jidher li kellna this bit of an edge
Grazzi għal-raġuni, annimali jidru li jirraġunaw, I mean, they process, mental activity, sawa, imma mux bl-istess mod kif issir fil-bniedem, u memx this heightened sense of awareness dwarna nfusna as an individual being, li mbagħad miegħu dan norbtu a symbolic identity. Sawa, li kieku jkollna nfittxu fuq is-self u kol ġa hemm problema għax da self dejjem jaħrabilna. Il-jien dejjem jaħrabilna. Meta nitkellem fuq, you're right, imma jekk actually nipprova nsib x'inhu il-jien beyond il-physical, ma nsibx. Imma dejjem insib jew memorji, jew affarijiet li jien nassoċja ruħi magħhom, għalhekk għandek l-argument ta' Hume li we're nothing more than a bundle of perceptions. Sawa, li ovvjament jekk inżommu huma sustained by memory kemm tagħna, kemm tal-oħrajn, din issir xi ħaġa reali. Issir xi ħaġa bl-idea li hija permanenti. Mentri fil-verità aħna proċess, aħna moviment, mhux oġġett. Aħna tinsiex, aħna nsemmu xmara. Li xmara fil-verità int xa tissemmi xa tillejbilja huwa ilma miexi ġo xaq. Forsi nstemat mhux bl-aħjar mod tistajt impoġġija, ma ilma miexi ġo garig, ma nafx ġo wit. Sawa, issa it-Thames, in-Nil, id-Danube, dawk li xmajjar kollha li nafla, sof mek għazanna. U ma nafxiex blu fil-verità, ma nafxiex id-diska biss, imma jekk neħdu d-Danube. Għax l-ilma kostanti u dejjem għaddej, għalina inħolqot bħala xi ħaġa permanenti, u ħolqna l-kunċett ta' xmara. Kieku ma baqax dejjem għaddej, imma kellu jgħaddi ċertu volum u daqshekk, ma konniex intuħ isem. Imma fil-verità maħniex qed insemmu oġġett, ix-xmara mhix oġġett, ix-xmara hija moviment, hija azzjoni. Issa, fej konnax m'għandix idea kif Suicidju, ma suicidju, ejju. Issa, meta inti bir-raġuni bdejna narfu li nfusna, bdejna narfu naqra l-affarijiet madwarna u x'nafin, bdejna nintebħu li il-ħajja ili bażikament sewa u l-ħajja mhix daqshekk straightforward u easy going u it'd be nice li nkunu nafu li dak li qed nagħmlu, grazzi. Issa tista' taqsam minn tiegħi. Li dak li qed nagħmlu, tidejjaq kemm żbili? Ma tantx tista'. Ħalli jkollok iktar whisky u inqas silġ. Mela, it would be nice li nafu li dak li qed nagħmluh għal xi skop jew actually ħajwassal x'imkien, sewwa. Issa, daw mhux bil-fors kienu at the forefront ta' moħħna u mhux bil-fors għadna isma' jekk da kollu għal xejn mela jiena asħaq nagħmel li qed nagħmel. Le, jaf ġew bi proċess over numru ta' snin li l-bniedem dejjem iktar ma jsir konxju jaqbad xi ħaġa li forsi żommu u salvaw ix-xogħol, il-familja u x'inhu u jgħid għawek għaw xi ħaġa. Di żammitni. Kieku ma kienux it-tfal jien ili li jollejt kollox u tibda mela orrajt mela it-tfal jipprovdu skop. Issa li jiġri huwa isna nilabu intergenerational telephone. U inti tibdaw tkellem li u tgħidli isma' ma nafx ma jekk qed tħossok mitluf. Konsidra tfal, eżempju. Jien immur ngħidha l-ieħor ma ngħidlux jekk qed tħossok mitluf ikkonsidra tfal, ngħidlu isma' jekk trid skop għal ħajtek, it-tfal. Fem ta' wara jiġi it-tfal li skop tal-ħajja, ta' wara u nibqgħu sejrin. Dak kif beda Platun jgħidilna li hu fiżiku mhux reali, li hu konċettwali huwa veru, titlifx ħinek ma' affarijiet fiżiċi għax dak kollox jitmermer u ħad tkun delus, issirx tħobb waħda għax tidher ħelwa. Sawa, għax dik mhix eterna, ħobb lila il-persuna li sawa ruħa biex ngħidu hekk li hu kunċett sabiħ. Platun ġast qalinna hekk inkella ħadd tkun delus. Sa 500 sena wara għandek in-nies jgħidu ma' nies oħra tagħmel x'hekk toqgħodx toħoħsib ġismek, dak ħela ta' ħin ħadd tmur l-infern tal-li qed toħoħsib ġismek, għax xarek ħadd tkun ikraħ, ilbes l-xkejjer, sawa, u għejx ħajja maqtuħ minn kollox. ħamel żewġ spunti żgħar. Mela, wieħed minnhom huwa kiex l-idea
tal-intergenerational telefon u tfal. Jien dik il-telefonata qatt ma weġibta, biex minn kajja li kienu ħafna nis ta' madwar li kienu jagħmlu tfal. Ġest eżempju jieħed sewa. U forsi spiex ta' qed inkun pedantiku li dejjem mur nġibalura speċjal bioloġija. Jiena qatt ma jinsa l-punt li l-mara weldet għas kont qed nikkonċepixxi xiġifieri li ħankun missier. Il-mara tespandi, it-tifla tiegħi ma kienx xi parti minn xi pjan grandjuż biex jien ikolli tfal u spiex ta' naqqat ikun hemm xi mod li ħan ikkompleta il-mit tiegħi ta' x'inhu ġol Malli, xejn minn da. Però bil-ħin tfal man diebda mod ieħor li nispjegaħ li qisu f'daqqa waħda bħal meta taqbes xi stage f'xi waħda mill-video games. Qalbek isu tinfetaħ compartment ieħor ta' mħabba li inti biss kellek ideal li da fucking jeżisti. U jien, u kif qed ngħidlek ma kienx parti minn xi pjan li jiena għandi bżonn nitfa' jiena kelli ħafna affarijiet li jtuni sens tal-identità u kelli l-mużika u l-kidba u kelli mara l-inħobb u kelli daw affarijiet kollha. Iġifieri minkejja li jista' jkun hemm din l-idea li speċi aħna ninformaw wieħed lil ieħor. Dik l-informazzjoni nista' ngħidlek first hand li għalmenu għal xi wħud mill-bnedmin hija imnisla minn verità bioloġika li jiena esperjenzajt. Issa wkoll tajli ma' żopp m'hawnx missirijiet li jaraw Kull ġomma li għandek Ernest Hemingway, kif jaraw kif il-mara tgħidilhom li ma ġiex il-period il-ebtu lem. Morru għal-ħalib. Morru għal-ħalib fil-fatt hemm dik iċ-ċajta, id-dar kollu ngħiduha, dik iċ-ċajta t-tifel dejjem ngħidlu going for the milk. All right, mbagħad jgħidu okay, I see when I'll win the lottery. Stra. Għana dan l-arranġament, insomma. Ekku. Iġviri, hemm għal-min anka ċuċ bħali li ma kienx qed jistennija li f'daqqa waħda inti ssib xi tip ta' resonanza ma' tip tal-missier, f'daqqa waħda inti qed tilbes il-persona tal-missier u ġiri mija ta' ħajtek. L-osservazzjoni l-oħra kienet l-idea tal-ġisem spiex, ta' li spiex jena ħriġna naqrajem, sawa, dik użajta biss għax kelli bżonn nsemmi l-platum. Trid ma naqbdux dik id-digressjoni. Ma kieku fadallix ngħid fuq di. Mela ħanżom nota li xejn u bat insomma. Fidejk, kompli, meċi. Sorry, jessa, ta' ħasna. Le, kalla bil-żobbu. Eżempju, inti il-bottom line tiegħek jew l-starting point tiegħek fil-verità huwa l-bioloġija. Li jiena naqbel, imma xorta għalija l-bioloġija hija iktar il-qudiem. Għalija qabel hemm il-physics u l-bioloġija kif inhi ħabba il-liġijiet tal-physics. Il-beraħ semmejna kombinazzjoni naqrejna iċ-ċellola diffusion, osmosis, fimt kif da jekk ċellola tinfaqax għax tuħu wisq enerġija whatever, fimt jew tkun tajba hija kwistjoni ta' numri. Sawa, u niftakar eżempju kemm diffusion u kemm osmosis għax meta kont lura l-iskola sewa kelli nikteb in-noti xi 10 darbit għax ma kontx kapaċi nagħti t-tweġiba. U issa tinħossni li dieħel għal zik għax jekk m'għandix kapaċi nagħti d-definition qed nistenna t-teacher tal-bioloġija jerġa' jiġi u jgħidli u fej ma blajtomx dak iż-żmien għax kienet għanitni il-mami, sawa, ma, thank you, sawa, u kitbet nofsomi. Darba jkolli niktibhom kollha jien. Imma, diffusion, the movement of particles from a region of high concentration to a region of low concentration. Number high concentration, number low concentration, kif jaħdem il-physics da kuntest. Ma nimxux miż-żgħir għal fejn ħafna, nimxu kontra. Minn fejn ħafna għal fejn ftit hija veritiera tangibli, sawa? U s-sir, u taħdem dak il-mod. Għala qabel biology, għandek physics, u physics huwa għax l-affarijiet huma hekk. Tajjeb, issa. X'jarrafna da fuq il-fenomenu li jien nara l-tifla u fija nsib għalmenu għal-moment li nkun qed nħares lejha sewwa il-milja ta' ħajti. Issa, għax inti dik abbinajta mal-fatt li
Li inti ma konċ struit f'dil ħaġa ħadd ma ġie jgħidlek isma' tfal jafu jkunu. U għawek forsi li għat nġilet impliċitament u speċta li inti issib il-milja ta' ħajtek mill-idea li tkun missir u social construct. Issa, għan tinsix li inti inħolqu over the years, over millennia fil-verità, cultural worldviews li ma jena t-najdlek li miexkal, zgur li fija flebda punt ma kontet nistenna li se tiġri. Ġviri, jena kont f'moħħi miħan ibqa l-istess bniedem imma dal-bniedem zaħir jiex ma saqajs biex. Ijwa, minti eżempju il-fat li ma ħassejtek xinnaf. Da għed nitkelmu fuq jek important saqsi fuq l-ewel wilt, eżempju, jew iktar. L-ewel wilt, l-ewel wilt. Right, għax kontet najd, eżempju, jek jinnaf minti xettejx jinnaf ximkien li taf li l-ewel wilt irtiġi sagrifikat, eżempju, għax kiku kont taħsebhom mod differenti. Meta tnajt cultural worldviews jafu jkunu tant il-barra minna li inti għas bisset tinduna li inti jattaġixxi kif jattaġixxi għax jgħat fċertu realtà li tagħmel dak li jattamel int more likely jew possibbli. Issa li tgħinek il-bioloġija u żgur naħseb li parti mid-raġuni għalfej il-cultural worldview hija li għalfej daw meta jgħalqu 6 snin sa 10 snin irridu jxorbu l-isperma tal-adulti għaw tal-irġiel u ma qalux li eżempju isma' trid titgħallem it-tir. Sewa għax ma ndirux taf li titlob l-impossibbli. Sewa, imma ejwa, l-intergenerational telephone ma jkunx dirett, ġifiri xi ħadd jiġi jgħidlek. Imma meta tibda tara għalfej aħna nifmu li nifmu, nemnu li nemnu, tinduna li hemm family tree sħiħa, genealogy. Għalhekk Nietzsche kiteb il-ġenealoġija tal-morali, issa l-morali jekk hija dogmatika m'għandhomx family tree. Il-morali xinu tajjeb u ħażin, speċjalment bħalma kif jgħid fil-kmandamenti, eżempju minn ngħidu dogmatika, la toqtolx, bum, just ġi, jew minn natura jew tajulnalla, kif inhu komplut. Mentri lehu, sewa la toqtolx, dik ġiet bizmin, sewa għax bdejna nindunaw li għal-bidu ma nafx nimmaġina toqtol bla razan għak mbat jindunaw zon bħalma noqtol nistan inqatel mbat mawx ordni għaw kaos u nibdew noħorġu il-liġijiet. Sempliċi ħafna, imma bl-istess mod liġijiet oħrajn. Jaffi kollhom aġenda li hija qed isservi jew grupp ta' nies jew xi individu. Eżempju case in point u ma nafx l-istoriċi jew jistgħu imeruni fuq dik kienet meta inventaw il-crossbow. Il-Knisja li vera champion biex tkun on the wrong side of history, ħafna drabijiet għamela wrong, just by being there, kienet għamlita dnub top il-fuq. Dnub mejjed. Għax, u inti tibda tajt immalxi, xem mezzi oħra kif tista' toqtol? Sewa. Sibna li. U nistaw nikkorreġuni jek dak, imma sa fejna fin kienet għax il-crossbow jew whatever it was kienet armor piercing. Li s-all of a sudden, is-senjur, il-livellajni uħuġibniħ l-istess mal-komplament sewa. Allura, isma le, ta' din aqra tu maċ. Tispiega naħseb ukoll il-fat li fil-kamp tal-battalja kien is-senjur li kien ikollu aċċess għall-armer. Fil-waqt tal-infantrija. U l-oħrajn, fim, u ma li issa, jekk inti jinnaf tiġi bżon l-użu ta' crossbow, immin tiġejt imrawem li dak huwa ħażin u tant tkun brainwashed. Fimt li inti għad fil-periklu għax bad crossbow bidejk titilqu. Dak huwa misinformation jew għax int ma tafx minn fejġiet. Li lek fottitek waħda sew tista' anke tpoġġik fil-periklu. Għalhekk jien meta kont qed ngħid lingwa u meta kont qed ngħid eżempju li ma jogħġobniex id-diskors moralista. Meta hemm diskors moralista, dejjem qed imur isma' da tajjeb da ħażin, imma m'hemmx spjegazzjoni għalih. Di parti kbira mit-taħdida li kellna l-bira. Ekku. Li jena li ħadd minna li inti turtak il-moralizmu dogmatiku fil-waqt li jekk jiena nispjegalek għalfejn pereżempju m'għandekx toqtol u waqt li qed tgħid dawn l-affarijiet bdejt nelenka naqra l-kmandamenti. La toqtolx, la tisraqx, la tixtieqx nisa ta' oħrajn. Dawn huma wkoll kważi kmandamenti li jipprevalu anke pereżempju fi grupp ta' xadini. Biex ta' inti jekk toqtol. U li fil-bidu kienu disa mind you. Naħseb għamenni għom 10 biex jiġu. Iktar marketi bil-ud. Top 10 anke iktar. Għax proprietajiet u nisa ma kienx hemm dik id-distinzjoni, sawa.
tixtieqx proprjetà tal-oħrajn, full stop. Li jinkludu Nisa wkoll. nisa wkoll. Nisa. Li hija mod bestjali ħafna ta' kif tħares lejn spiex ta' koeżjoni soċjali. Fis-sens li xadini joqtlu l-xurxin għan-nisa, joqtlu l-xurxin għall-status, jekk inti qed nieħu l-banana jien intu ġejtu sraqtieli jiena ħanamel ġudizzju fuq dak il-moment u jaf noqtlok. Jiġifieri hemm ċertu morali li huma li jipprevalu wkoll fid-dinja tal-annimali. U forsi għalhekk huma iktar veri minn oħrajn għax nafu permezz ta' l-istorja evoluzzjonarja li meta ikollok ħafna minn dawn l-azzjonijiet twassal għal implożjoni soċjali u dik il-ħaġa aħna ma nixtiequx għax imma propju għax għandna gowl li aħna ħriġna bih. Saqwa ġifieri mhux għax hemm verità fih, għax aħna nixtiequ li dik tkun ir-realtà li ma tistax tmur tgħid la toqtolx il-naf annima li jrid joqtol biex aħna ħin kollu noqtlu biex ngħixu apparti. Fehimt eżempju anke jekk ma tikolx annimali, imma trid teqred dik hija l-ħajja li once again kieku jeżisti xi ħaġa vera jrid iwieġeb. Imma fiż-żooloġija pereżempju huwa vera interessanti għax kif jinteraġixxu flimkien iċ-ċimpanżis li inti meta jkollok pereżempju alfa li biex iżom il-kontroll fuq it-tribu tiegħu juża l-vjolenza u l-qtil, kważi dejjem li jiġri li truppa ddur kontrih u toqtluwi. Ġifieri tieħu ġudizzju, ġifieri toħloq gruppi soċjali fih dan il-gruppi soċjali, ġifieri subgroups, jiffurmaw gangs, mbagħad isibuh moment fejn jkun aljenat, ġeneralment meta jkun qed inik, u jmorru jqattawh biċċiet. Sewa, jiġifieri. Araj, xi trauma, ġifieri mhux. Probabbli joqtlu lilha wkoll. U xadini ma nafx ġirajtu ċimpanżiż meta jagħtu biex ta' huma again biex imorru lura għall krudeltà li huma kapaċi għalija n-natura. Ġifieri daw jibdew jaqlaw it-testikol li temmawlu l-ġenitali tiegħu stess u affarijiet jagħmlu affarijiet supremament ħodor u kreattivi fil-ħdura tagħhom. Però li qed ngħid huwa li hemm ċertu veritajiet li anke l-annimali jafu li jekk inti qed iġġib ħafna sofferenza fit-tribu tagħna, aħna ħanaraw kif nikkooperaw u noqtluk. Mhux bil-kontra, b'mod evolut aħna ħloqna istituzzjonijiet li jekk inti qed iġġib ħafna irda u sofferenza fis-soċjetà tagħna, ħanadduk minn dan il-proċess li aħna ngħidulu liġi, ħatgħaddim il-proċess ġudizzjarju, ħanużaw ukoll il-vjolenza fl-aħħar mill-aħħar, il-pulizija fl-aħħar mill-aħħar x'inhi? Irġiel li you're physically constrained. You're physically constrained, there's guns, if you're an animal, we're gonna shoot. Narrestak, ħawwaqfek literalment. Eżatt, jiġifieri hemm ċertu liġijiet li jipprevalu anka fid-dinja tal-annimali. Jiġifieri għalhekk forsi hemmhekk tista' titnissel moralità li hija forsi iktar oġġettiva. Issa il-moralità f'dal każ tkun effett. Mhux again maħniex qed niskopru moralità, qed given it-tip ta' beings li aħna qed noħolqu moralità. Sewwa li m'għandi l-ebda problema b'dik u naf li l-moralità kienet tkun totalment differenti kieku aħna konna tip ta' beings, tip ta' proċessi, given li għad proċessi l-ewwel li aħna differenti. Il-problema tiegħi hi li meta nkun minn għalina li skoprejna xi ħaġa li dak joħloq preċedenti kraħ. Għax imbagħad ħanibqgħu nżommu miegħu kif stonċli li taf tinbidel is-sitwazzjoni u ma naġġornawx, nibqgħu nżommu miegħu xorta waħda. Tinsiex li aħna anke nemmnu fil-mirakli. Ġifieri aħna l-ewwel pruvajna nifhmu kif jiġru l-affarijiet, anke b'mod fiżiku. Jiġri xi ħaġa li tmur kontra kif jien imdorri li jiġru l-affarijiet fiżiku. U flok ngħid ħaqqa l-bala hemm eċċezzjoni, jew hemm xi ħaġa li ma rajtix, jew tista' tiġri għal raġuni oħra xi minn għalija li di tiġri ħabba dik, imma dik ma ġratx u xorta tiġri di konsegwenza, minn flok hekk ngħidu miraklu. Kif jista' anything ikun beyond nature, sopranaturali. Kull ma jeżisti huwa naturali. Dik teorija ta' Malli bdiet teżisti ġiet naturali. In-natura by default encompasses everything which is
Pero inti ma għax missiri kważi dil-istess qarrija eżatt hija identika għal xi ħaġa li darba għal missieri. Ma tim favori jew kontra? Le, hija minna u hija forsi it-taqtija mhux l-aktar importanti, imma hija taqtija ta' bejn ir-reliġjon u x-xjenza, biex tajt korrettament li m'hemm xejn barra n-natura u speċa il-mument li inti tibda the God of Gaps. Familjari ma dan il-konċett, the God of Gaps. Laqas it-teoloġi ma jaqblu fuq u dak, l-alla li sott it-toqob. Ta' fejn ma tafx. Femt? Narrat, dak għalla inkazzat. Terremot, inkazzat iktar, bro. Aħjar noqtlu, 4 verġni, tarbija, moza. Għax, ara, anka bħala speċi naħseb għax nħossa fija u koll. Pero madniex nemnu fil-mirakli, speċ ta' zgur li jekk ikollna namlu sondaċ. Speċa dejjem huma inqas. Interessanti, x'int issemmew naħseb hawnhekk vera ma naqblux. U m'għandix idea l-istampa kif inhi. Jien naħseb li it-twemmin forsi mhux b'mod superstizzjuż, imma b'mod il-mekkaniżmu ta' twemmin. Ġifieri nista' jkun ma nemminx innaf fit-twelid verġinali u f'daw l-affarijiet, imma fl-aħħar mill-aħħar xorta ngħix ħajja ta' nisrani. Għax hija ħajja aħjar. Le, zom, ħatni totalment different. Mela, bracket zaħira, side note zaħira. Kulturalment nisrani. Il-moralità kristjana hija waħda mill-iktar moralità korrotti sewa, ġifieri, imma dak programmi hija moralità pervertita, naqblu. Però meta u alla ħares hemm l-insara jemnu fih għax ma ħajsalva ħadd menna bażikament il-kunċett nisrani huwa taf x'inhu ħażin u pruva sib il-loopholes biex inti jirnexxilek tgħix, femt, u tgħaddi minn hemm. Imma naħseb li l-alla ta' fis-sens naħseb il-kodiċi morali li toħroġ mill-kmandamenti. Naħseb ju menu. Le. Mhux Le, naħseb ma nasibx li spiex ta' mappa daqshekk ħażina, mappa etika daqshekk ħażina. Zom, erġajt li muħazina xkont. Le, li għax aħna t-najdu li jek il-nisranizmu, il-kristjanizmu, il-nisrani xieġi. Xiet nissel minn nisrani. Nannuk zbalja, deme. U kol. Fejkon, il-kristjanizmu bħala mappa ta' moralità. U jena naħseb. Mux Ġesu, huwa San Paolo Santu Istin, imma. Imma jena naħseb li anka jek per esempio għandek taqbat il-kmandamenti. U kol naħseb mumiex bla, speċa dejjem aħjar mill-li nimlaħal u li di bl-sperma. Vera, naf li għan mill-libertà kollha li tajda u kollox imma naħseb. Ħaġa bħal samant għalix. La toqtolx, ma tistax għati għad il-kmandamenti għax. L-ewwel tlieta jimmeraw fuq Alla, sawa ġifieri. Ma u mbagħad hemmhekk forsi speċa. L-oħrajn soċjali, suppost. Irridu naraw speċa it-tifsira tal-Alla fil-verità x'inhi. Għax diment li inti Alla ma toħdux bil-mod, tipo inti tista' li Alla ma toħdux b'mod metafiżiku, li inti Alla tieħdu bil-mod li konna qed nitħattu dwaru l-bieraħ jiena u inti li Alla huwa l-esistenza nfisa. The fact that there is. Imma għal-ġiħna ġastax l-ewel semmejna t-tezi u xnafin. Ma titħolx minn kelli ġib eżempju bil-kristjanizmu, ovvjament there an easy target. Imma xiajdulu, il-fat li aħna niddiskutu dil-ħaġa u l-fat li l-kmandamenti jeżistu, u l-fat li reliġjon it's a thing, sewa, dak li kontet insemmi li ju r-riżultat ta' il-fat li aħna mortali, għasbis nistaw nimmaġinaw kif tkun l-eżistenza, mux ħanajt il-ħajja, l-eżistenza, kiku aħna mortali, kunċetta xogħol jitlaq, kunċetta anka ġliet, xi ġliet niġġieldu kiku naf li ma jistax ikun hemm final, femt, għax il-gwerra li għax taf li final. Femt jenna irdek minn wiċċ id-dinja literalment, ma lissa ħankompli ngawda ħajti minn ajrek. Imma jekk mhux possibbli li inti tiġi mwarrab, għax indejjem b'xi mod ħatibqa' Persisti. Sawa, u persisti. Allora, għasbis nistaw nikkonċepixxu l-idea u hemmhekk nibda noqrob lej l-idea ta'
isma jista' jkun hemm xi tip ta' divin jew xi ħaġa Isma' li din- mhux misteru jkun ta' Din ikun it-taħdid għandha problema waħda li jekk Sar għal il-linja. nof sekonda xejbra, għadna nibdew. Mela, li jekk għal nof sekonda ngħid sja għandi abtit kuki. Dik il-pawża hija biżejjed biex Nieħdok x'imkien ieħor. nerġa' nidħol fil-konverzazzjoni ngħid sob fejmar. U mhux utli ħafna għall-udjenza tiegħi. Ma da rekordijat tista' millek naqra għajndu. Kont se tara l-kmandamenti. Ija ma evidentament inti għamilt punt probabilment validu ħafna li jiena tlift il-bidu tiegħu, allura le mhux sorry inti. Nipprova nagħmel punt Ma nafx. tal-cookies u minn ġabilna l-cookies. Min ġabhom il-cookies? Kim ġabithom il-cookies? U spiċċaw il-cookies, ġifieri asħaq. Jimmi ġibt croissant. Xewqa firħa les li taqsam. Mela. Ma croissant biex għabtit, astja. Cookie kelli għabtit. Haw Missieri ħamiċċat, daħan jek. kollox, u mandi. U kaj. 3.5 forsi. Kulħadd waħal f'ħaddieħor. Bro, titterġa' tagħmel punt li għadek kif għamilt. Jista' jkun li naf Ħaġi, le, naħseb. diffiċli jew. Diffiċa xaqqas nafu xiex konna nitkellmu. Ma fuck it, kmandamenti tlaqna. Il-kmandamenti huma daw. Mela, jienu Alla sidek u ma jkollokx Alla ieħor ajri. Issa hekk wieħed wieħed speċta jasal għad-definizzjoni ta' Alla xini. Speċta u għalfejn speċta ħriġna b'dak il-kmandament. Ħriġna b'dak il-kmandament għax Alla huwa ġelus u jekk inti taqbad tqim li idoli sejħu għalih u ħajpatilek, jew inkella għax jekk tintilef kontra Alla oħrajn li mhumiex l-eżistenza nfisha li pereżempju inti f'daqqa waħda taf taqbad tqim il-flus ħatoħloq soċjetà li tiġri bis wara l-flus, il-valuri joħorġu barra mit-tieqa u issa spiex ta' ħloq, tipo li fil-ġerarkija soċjali fil-quċċata tagħha tfajna xi ħaġa li ħatwassalna fl-istadju li qiegħda Malta pereżempju li kull darba li neħdu deċiżjoni Malta ngħidu isma' sena eżatt hija money base biex għax ħanamlu iktar flus jew ħanamlu toroq li huma aħjar ċiklisti. Fakit iktar flus. Nsibu l-mental health u nitfgħu l-flus hekk, il-mental health. Lejra xaħat biex forsi. Eżatt, taf kif, ġifieri, jista' jkun hemmhekk Li mank tkun tajba. hemm punt validu spiex ta' li inti għandek tagħmel l-alla tiegħek spiex tal-fatt li inti eżistenti u li inti tkun kongruenti mal-eżistenza. Ma naħseb da jiġi in hindsight. Għandi feeling work qed nispekula, ovvjament għax ma konċem u mhux l-erja tiegħi laqqas. Imma Però kif il-mekkaniżmi. il-ġenju tal-lut? U ħaneħdok naqra lej biology, ġifiri di hija evolutionary u kol, imma flok forsi fuq genes avolja l-konċettu għu naqra problematiku naqra mux ħazin, memes li ħarġu mill-istess persuna, ovvjament. Li Dawkins, li inti għandek l-idea li u kol t-prova it survives bl-istess mod li ġin t-prova tibqa taħdi sewa minn nisala liħor, imma il-bicċa li kienet importanti li jismaħna għanna Alla wieħed. It-tribujiet ta' Izrael, kull skuża jsibu biex jitqatlu bejnietom u biex jiġġieldu, ħirġin mill-jasar tal-Eġittu, lack of identity twaħħax, sewa. Għandna bżonn xi ħaġa li hija eġemona u li ġibna l-koll fl-imkien. Aġent ta' koeżjoni. Li hija idea ġenjali. Issa, ma naħsibx li min kienet jiktiba kienet jgħid ara kif tlaqtulhom sewwa, ħanajdilhom li hemm Alla biex kollha nemnu fih. Sewwa u għall-inqas joqogħdu kwieti. Fem? Le, jien nemmen li anke minn jkun qed joħroġ b'daw l-affarijiet u jew tkun taħseb daw l-istess affarijiet ukoll, jiġifieri kieku ħanoħduha fuq. Taħseb li hija purament superstizzjoni, jew jiena ġieli naħseb li hija l-kontrast, ja. Il-bniedem in trying to survive u dal-istint huwa naturali u anka raġuni timmira l-emmek, sewa, u mbagħad fil-fatt jibdew jinħolqu l-paradossi meta jidħlu valuri fir-raġuni. Fej, inti tippreferi, eżempju, tissagrifika lilek innifsek għax ikun hemm xi ħaġa li iktar importanti mill-eżistenza tiegħek, mill-ħajja tiegħek.
Imma dik ma tiġix mal-ewwel, dik trid titgħallima. Imma jinteressani iktar dak li kont qed Ħarġa. biex Sewa, niskutinżaw sew. issa, given li anka reliġjonijiet. Din il-kittieba fil-fantazija tiegħek li qed timmaġina x'qed jimmotiva. Ir-reliġjonijiet u l-filosofija jibdew mushrooming, għażilt il-kelma apposta. Sa jibdew mushrooming madwar id-dinja, ħafna drabi fejn il-mushrooms, għal ċertu skop. Mux, zom, li għawek mort kontri għan nifsi stess. Naqra il-platoniku, il-western, tot kemm ikun ġo fik li, sawa. Mela. Xiembed f'dak il-punt, deluzjoni li qed tikkontradixxi lilek innifsek u għal daqstant dak li kont qed tajt jista' jkun mhux minnu? Le, unenduna kif anka jien li naħsibha b'ċertu mod, meta niġi biex nesprimi ruħi, nispiċċa nuża il-lingwaġġ li jindrajt bih, li actually jiġbed lej ċertu mentalità oħra. Li eżempju, meta l-ewwel għadlek li inti dejjem tippunta għal ħaġa waħda, x'inhi l-kawża. Eżempju, mentri aħna qed ngħidu li hemm pluralità ta' kawżi, ma you cannot single one thing out. Femt? U għalhekk noqgħod naqra attent kif nitkellem għax naf li dik iġġib li ċertu mentalità. Imma, given li reliġjonijiet were mushrooming f'postijiet differenti, allura inti tibda tinduna li l-bniedem fil-proċess tiegħu li hawn min isejjaħlu evoluzzjoni, imma not li evoluzzjoni wkoll just points at il-kambjament, l-idea li l-evoluzzjoni qed twassal għal effiċjenza jew betterment, sawa amelioration, jużaw l-akademiċi kieku, sawa, dak huwa kunċett platoniku, again, kunċett nisrani. Huwa proċess ta' miljorament. Le, mhuwiex. U żgur li huwa x'inti huwa. Mela, dak l-ispeċi li tkun taf fejn sejjer biex tkun taf jekk hux miljorament. Fucking tgħix, man, li inti toħloq speċi, li kollha l-istrateġiji meħtieġa mibnija fil-mod kif inhi magħmula biex fl-ambjent li tgħix fih ikoll aktar ċans ta' sopravivenza. Min tassumi li importanti li tibqa' tgħix. Għal kull speċi li teżisti f'wiġġ din id-dinja huwa importanti li tibqa' għaliha. Tipo jiena kull jekk jiena nixxutja kelb. Anke bioloġi tmerik fuq, għadi mhux jiena tmerik ma jmux tkun għalija. Jekk jien nixxutja kelb, u daħħa jagħmel għalija għalfejn għax jaħseb li jiena teddida l-eżistenza tiegħu. Il-kelb ma jixtieqx imut. Le, għax in-natura tiegħu tippreservah. Imma il-bioloġija u n-natura, eżempju l-gowl tagħha mhuwiex is-sopravivenza, hija r-riġenerazzjoni. Fil-fatt meta tħares li annimali, l-atlas mort, l-atlas ma nafx xu, meta jagħmel il-metamorfosi jitlef ħalqu. Ma xattejx il-mike biex ngħidha dik jitlef ħalqu. Iġifieri da, its days are mhux ħanajdlek number da xi inqas minn 24 siegħa sakemm mhux sejjer żball, imma għalfejn jibqa' jeżisti. Għax jekk hemm alla vera ma jafx x'inhu jagħmel, le, jibqa' jeżisti għax jgħix biżejjed li jipprokrea u tkompli. Imma dik m'hemmx skop għaliha dik għax insertat. Imma dak li għamlek l-univers insertek u jibqa' jaħdem. Ma dak li għamel l-ispeċi aktar effiċenti huwa li hemm bniedem kapaċi jiġġudika. Le, li jissopravvixxi sal-punt li jkun jista' il-ġeni tiegħu jgħaddihom għal ġenerazzjoni li jmiss. Għax jekk daqna speċ ta' joħroġ u jkun jien naf men, tkun ħuta bla snin fej jeżistu xeba sharks, per eżempju. Speċa da, mux se jnexxilu jnik sa' kem jagħmel il-babies qabel ma jiġi x-xarku jiklu. Allura huwa ħafna iktar effiċjenti jekk l-evoluzzjoni sawru b'tali mod li jista' jiddefendi ruħu mill-klib il-baħar. Imma tinduna li inti ħloq skop inti qed tagħti valur. Le mhux jiena ħloqtu l-iskop in-natura ħolqitu. Ekku, imma jekk in-natura taqbad u taqa' fissa ma jkun ġara xejn. M'hemm l-ebda skop jew valur li actually jgħidlek li n-natura trid tibqa' sejra jew li xi ħaġa jrid jeżisti. Dak il-bniedem jagħmlu. Ija, inti qed tgħid li żgur m'hemm skop fil-waqt li fil-verità inti. Tgħid li hemm skop trid tgħid li m'hemm fejn ġej. Eżatt, le, hemm il-potenzjal ta' skop jien qed ngħidlek. Hekk mod ieħor. Sewwa. U l-potenzjal għal fejn hemm għax hemm il-bniedem li qed jarfu. U inti imma inti qed tagħmel, jien naħseb l-unika żball li qed tagħmel f'dik l-istqarrija li qed tgħid li huwa biss il-bniedem
li qed jattribwixxi l-iskop. Mod konxju? Le, mod konxju, imma inti fil-finitudni u fil-patetiċiżmu li huwa il-bniedem u s-sensi tiegħu ma tafx jekk x'imkien fl-univers hemm xi ħaġa oħra li hija ħafna iktar pervażiva li inti qassista tara ma tistax tikkonċepixxi li għandha xi xorta ta' skop, inti dik il-ħaġa ma tistax tgħidha bħalma inti qed ngħidu aħna eżistenzjalist int. Għax qed tassumi li hemm xi tip ta' Le, mhux qed essenza nassumi, qed li ngħid- tiġi qabel l-eżistenza. Le, jien pjuttost diġà li nikkonsidra xi ġobni kif pjuttost poġġejta li. empiriku ta' jiena ma fl-istess ħin spiex tankella dal-podcast kun ta' żob jekk naqblu. Mela, spiex aħna by consensus qed ngħidu li dan huwa aħdar. Sewa, però wkoll bilna li jekk tiġi brimbawek diħa tara ultraviolet, per eżempju. Issa, inti l-ultraviolet f'dam intix kapaċi tara għax is-sens tiegħek huwa sluk sal-aħdar. Għax inti patetku u limitat. Għasem bżon tkun brimba, nistaw nibdlu d-dawl, nistaw noħorġu barra, nistaw faċli Ma nibdlu ma nibqaw naqblux ukoll, nieħdu xi il-sensi, ħaġa. nibqaw fuq il-finitudni tas-sensi tal-bniedem kif huma rappreżentati mill-mod kif nipperċepixxu l-aħdar. Sewa, issa, ġib taħara ġiri fil-proċess. Dik ta' vera nibdew biex. Ux ta' vera, ta' vera. Yes. Xejmu ta' vera, bro, Xejmu- intu għarrajt Ili nipprova ngħidlek. niprofa ngħidlek li xejmu ta' vera ġessaqsin il-pjantax ta' vera. Mela, Għattallina ħażdik. ħaġa ta' vera. L-unika ħaġa li norbot magħha kien nimmażra ruħi magħha u ngħid jekk ma' xejn ċert. Mela, tlaqna.